Dan il-podcast joffri spazju fejn il-mistiedna jesprimu l-ħsieb personali b'mod liberu u responsabbli fuq suġġetti varji, mhux neċessarjament ikun hemm qbil mal-opinjonijiet tal-mistednin. Għalhekk nistiednu lill-udjenza sabiex tevalwa l-argument miġjub u bl-ebda mod ma jsir attakk personali fil-kummenti. Hija l-intenzjoni tal-produtturi li dan il-podcast ikun spazju fejn il-libertà tal-espressjoni tiġi dejjem imħarsa b'responsabbiltà u b'rispett sħiħ. Perhaps we need some outside universal threat to make us recognize this common bound. I occasionally think how quickly our differences worldwide would vanish if we were facing an alien threat from outside this world. Mela, guys, grazzi tal-li jedinaw għal dal-episodju l-lum. Illum għanna sponsor, il-Patrick Prince. Ħanibdaw nagħtu il-mistiedna souvenir ukoll. Għandhom jagħmlu butt plug brasi qed jgħidu. Jien irrid wieħed. Insomma, morru għand Patrick jieħu ħafna paċenzja minn jispjegalkom kif jaħdem il-printer, jekk ikolkom l-ADHD għall-ostja bħali ukoll tifmuh. U pratikament għandu varjetà kbira ta' kuluri u varjetà kbira ta' printers. Mela, naddu għal podcast. Grazzi Patrick tal-għajt l-istedina għal darbohra. Flimkien mi l-lum għandi il-kita l-lul u koll. Mela, Patrick, da tijak. Ringrazzjak. Thank you very much. Dan ġi fil-buttplug. Buttplug għadu ġej, sken. Ringrazzjakom li ovvjament ġedet għajtuni. U interessanti, għax dan għal-program tal-lum li għana ħanetkellmu fuq. Naħseb li hija suġġett li hawn Malta jiltaqa' mod partikolari kemm ċertu ammont ta' biża' kif ukoll b'ċertu ammont ta' interess. Issa dak kien programm jew kienet diskussjoni li kellha tieħu post fuq il-PBS wara li konna minna l-programm fuq il-Luċiferjanizmu fuq il-13. Iżda, ovvjament, illum il-ġurnata ninsabu hawnhekk nitkellmu magħkom. U ma jistax ikun hemm pjattaforma iktar aħjar minn din biex nitkellmu fuq dan is-suġġett. Thank you, Sir. Ringrazzja. Mela, Kit, tibda jew? Nibda jien. Patrick, il-maġija. Meta nitkellmu fuq il-maġija, aħna dak li nsejħu ħanajdulek Black Magic. X'inhija eżatt il-Black Magic? Din hija sfortunatament din hija hija xi ħaġa li daħlet fl-imħuħ tan-nies. Ħafna drabi forsi anke mill-fatt li naraw ħafna affarijiet minn Hollywood u ħafna affarijiet fuq films u affarijiet hekk. Fejn in-nies jagħtu konnozzjoni ta' kulur lill-maġija jew l-okkult. Inti il-maġija maġija, jekk hix maġija determinata bajda jew inkella sewda, jew inkella bliema kulur li tittija. Il-maġija hija determinata mill-azzjoni tal-prattikant. Jekk jiena irrid nagħmel it-tajjeb, għamil jiddetermina li dik il-maġija maġija bajda. Jekk inse tagħmel azzjoni ħażina, hemm min jgħidlek li determinata bil-kelma black, sewda, maġija sewda. Il-verità ta' min verament studja da' suġġett, ta' min verament kellu nies li gwidaw f'da suġġett, li dan m'hemm l-ebda konnozzjoni ta' kulur. Inti llum il-ġurnata jekk tagħmel ħsara, kemm maġija bajda, kemm maġija nera, it-tnejn li huma għandhom l-istess riżultat. Inti tista' tagħmel ħafna affarijiet, għamil vudu, ħudu, santerija, hemm ħafna konnozzjonijiet ta' maġija. Li n-nies jiddiskruvuhom bħala jaqgħu taħt it-titlu ta' maġija nera. Bisem ħafna prattiċi ta' maġija li hija meqjusa bajda. Fejn inti jgħidulek li tfejjaq il dak li jkun sewwa. Issa li ma jifmux in-nies li ma jifmux li mhumiex qegħdin f'da settur li qatt ma verament studjaw, ili inti jekk inti tenfasizza li tagħmel ħafna ġid. Il-kelma ġid hawnhekk wieħed irid joqgħod naqra attent tal-kelma. Lil xi ħadd fejn inti iżżid ir-rata ta' kif dal-bniedem jista' jfieq, fl-istess ħin ħsara ħadd tagħmillu. Għax inti li jiġri l-ġisem ħajibda jikkombatti dak li inti aċċelerajt.
U b'dak li jsejħu maġija bajda, tkun xort għamilt u wasalt għal dak it-tir li kellek f'moħħok li jiġi mir-riżultat ta' maġija sewda. Għaw ħafna nies illi jissejħu healers. Per eżempju, mhux qed ngħid għal daw iċ-ċarlatani ta' ġifieri, jien qed nirreferi għal daw it-tip ta' nies illi anke l-awra tagħhom, il-preżenza tagħhom kważi ħanajdu hekk isa ma rridx ngħid itfejqek imma kważi it makes you feel at ease u hemm nies illi anki ħanajtek fejqu nies oħra. Per eżempju, in history, Elvis Presley kienu jgħidu li kien healer anki sempliċement tmissu u l-mużika tiegħu ovvjament għax se jista' jkun illi kollox bil-moħħ ħanajtek kollox min qed jirċievi din il-healing kien ħanajtek kif tajt influenzat. Imma inti temmen illi bniedem jista' mingħajr ma jaf ikun qed jaffettwa lil ħaddieħor u jfejqu vera. F'dan il-każ ngħidlek li jien nemmen li jista' jkun dak il-każ, mela le, aħna niftakru li l-ġisem huwa magħmul kważi 80% minn ilma likwidu. Issa, meta inti għandek entità bniedem persuna li għandu frekwenza għolja, dik il-frekwenza ħat affettwa lil bniedem komuni normali b'mod negattiv jew pożittiv. Jiddependi fuq l-intenzjoni tal-individwal u jista' jkun forsi anke l-individwal m'għandux intenzjoni, imma l-enerġija tiegħu tagħti dak it-tip ta' feeling kif tissemmi int fil-każ ta' Elvis, fil-każ ta' ħafna oħrajn, fejn dik l-ora tagħhom, dik l-enerġija tant hija pożittiva u tant ikun hemm nies li jkunu suġġettivi għal dak li tħossu li verament tfejjaq il dak li jkun, jew inkella tassistih biex ifejjaq. Semmejt ħaġa oħra intom mbagħad imma wieħed irid joqgħod ħafna attent minn dan nies li huma xarlatani. Daw in-nies li jippropagaw li jgħidu għal fin u skop finanzjarju li huma jistgħu jfejqu dak li jkun. Issa il-għala huma perikolużi dan nies. Mela inti għandek bniedem mar ġewwa vulnerabbli, ġejjed fi stat ta' sitwazzjoni kritika, ġi għandek f'dak, qed jaf dak li inti ħadd mexxih il quddiem. Il-prattika tiegħek hija ovvjament suspettuża f'dak li inti qed tipprattika u dak li inti qed tippredika u tajt m'hemm xejn fatti. Tal-bniedem jemmen għax ovvjament il-moħħ huwa suġġettiv li jiġi b'mod jew manjera programmat. Imma l-programmazzjoni tal-moħħ mhijiex maġija u laqqas hija fejqan, hija suġġettiva biss għal dak it-temp ta' żmien li huwa qasir. Mela jiena ġejt għandek, inti promettejt li ħadd fejjaqni, għandi problema depressiv ħaġa jew oħra, jiena emmin fik, jasal il-punt li inti toħroġ ħallast flus tajba, toħroġ minn din it-terapija jew minn dan l-istat li dawn in-nies f'courses individwali jew inkella ta' gruppi qed jagħmlu biex jgħidu li isolvulek dawn il-problemi u ssib lek innifsek fi stat jew għar jew l-istess fejn kont. Issa nkun ħaġa li tkun fejqet huwa l-but tiegħek. Eżatt. Għax ikunu ħadulek flusek. Issa jista' jkun ukoll u dan huwa ir-responsabilità qawwija immens li lilek ħajkunu poġġewk fi statar. U hawnhekk wieħed irid jifhem x'inhi r-responsabilità legalment u mhux legalment ta' dawn in-nies li jippritkaw u jgħidu li huma kapaċi jagħmlu xi ħaġa li mhux vera huma kapaċi jagħmluha, jieħdu benefiċenza, jieħdu flus, jieħdu donazzjoni għal dal-fatt, u mbagħad ikun hemm konsekwenza u kien hemm konsekwenzi fejn il-konsekwenza taf tkun qarsa għax meta bniedem forsi jieħu ruħu bidejh għax isib li dak li inti promettejtu u l-istat li hu jinsab fih xejn ma solva, jiena lija hemm grad ta' responsabilità qawwija. Naqbel miegħek. ċertu nies jippruvaw jagħmlu minn kollox biex jikkwistaw xi oġġett jew xi ħaġa. Fis-sens li tkun last option dil-biċċa xogħol. Hekk ma tirnexxix kif qed tgħid inti. U hemm każijiet ukoll fejn kif dejna nitkellmu kien hemm wieħed daħal fil-banju ma' waħda. Dika mhux ukoll approfitta ruhom. Inti qatrajtu strixxa la notizja jew lejjene fuq l-Italjuna u hekk. Ġiel impressjonawni, ġifieri bdew jgħidulek affarijiet. Ibda tarhom jgħidulhom li għandu tumur, pereżempju, jew kanser jew whatever.
u jgħid li fejqu ġifieri u kull ma jtihom naqr ilma li da jġibun ġol-vejt. U jżommulhom kien hemm min serqilhom ġidhom ta' ġifieri. Impressive daw l-affarijiet. Għandna minnhom hawn Malta daw. Tal-ointment ta' żejt dew bijaw iż-żejt li fejja u jagħmel il-mirakli u kont irrapportajt il-pulizija. Ejwa niftakar għandek raġun, ejwa niftakar dik. Jidu niftakru li ħafna mill-affarijiet li jiġru madwarna li dak huma terminati bħala prodotti jew inkella manifestazzjoni ta' maġija hija suġġettiva ħafna fuq il-moħħ. Li inti il-moħħ jekk jemmen u jemmen li diġà ħaġa ħadd fejqu, iċ-ċansis huwa li għal perjodu qasir ta' żmien u m'għandux hawnhekk nitlu fis-sitwazzjoni fejn hemmnu li din vera ħa taħdem. Imma għal dak il-perjodu ta' żmien il-feel good factor hemm se jkun. Għax il-moħħ qed iġelek temmel li inti hija taħjar. Il-verità hi li m'inti aħjar xejn. U li llum jew għada ħassib li dak innifsek f'dik is-sitwazzjoni jew qar. Normalment qar għax fejn inti emmint li l-affarijiet dana n-nies qed ittuk, qed ibijawlek, qed jgħidulek huma minnhom verità reali. Ħassib li l-verità, ir-realtà hija differenti minn dak li huma qalulek. Meta naslu għal maġija, per eżempju, jiena jiġu ħafna nies fuqi, ħafna nies biex nallimhom, per eżempju. Jiena ma nallimx. Sewwa, ġew ħafna nies joffru li ħafna flus biex isiru ċertu tip ta' spells fuq nies. Jien ma nagħmilhomx. Ġifieri hemm etika. Fil-verità, meta inti verament inti prattikant u kellek nies li għalmuk u dawna tawk is-sigriti tagħhom lilek biex inti tkun tista' timxi l-qoddim u tagħmel sewwa u teżerċizzja dak kollu huwa prattikat fl-okkult, hemm etika kbira. Imma meta mbagħad naslu għan nies li huma fażulli, xarlatani, nies li jridu l-validazzjoni, hemmhekk m'hemmx etika. Hemmhekk l-uniku etika hija l-flus. Kif se nisolħok? Kif se nġalek temmel li għandek problema anke jekk m'għandekx, anzi jekk m'għandekx nivvintalek biex ikollok oħra biex tibqa' ġej għandi biex nibqa' nisolħok. Dik mhix maġija, l-uniku maġija qed jagħmilek hemmhekk u li jisoħolok minn flusek. U hemm bżonn speċjalment dal-pajjiż għax illum hawn ninsab. L-okkult huwa xi ħaġa li tiġi prattikata fid-dinja kollha. Imma f'dal pajjiż jiddispjaċini ngħid għandna ħafna nies li jaqbżu fuq il-bandwagon għax jarawha li hija fad, hija xi ħaġa li ħaġġibilhom attenzjoni fl-istess ħin hawn ħafna nies vulnerabbli li jispiċċaw jemnu u last resort imorru għandhom biex jottjenu xi ħaġa li huma jixtiequ sija fejqan, sija mħabba, sija kwalunkwe kawża, kull ħaġa li hija marbuta mal-qalb. Imma li mhux qed jifhmu li dawn in-nies qed jużawhom. U f'dal pajjiż hemm bżonn li ssir radikalment li dawn in-nies jiġu esposti biex din il-prattika tieqaf. Għax kull ma tagħmel tagħti isem ħażin l-okkult u l-istudju tal-okkult. Ġifieri kieku pereżempju kelli niġi jien għandek, jew għand xi ħadd ieħor li inti tafdaħ. U ngħidlek Patrick, ngħidlek jien irid nitgħallem il-maġija. Ħatajli li, ġifieri inti qed tgħidli. Ħanejlek eżatt jiena x'ngħidlek kieku. Aħna ġajjem jien għandi ammont ta' nies mad-dinja sewwa li qegħdin f'organizzazzjoni aħna ngħidu Coven fejn huma jitgħallmu il-maġija. Huma nies seletti hemm proċedura ta' selezzjoni, hemm proċedura li hemm ċirku esterjuri fejn inti tiġi inizjat qabel ma tidħol fiċ-ċirku internali u dawn in-nies jiġu vvalidati ta' integrità, ta' għal xiex qegħdin hemm, x'jixtiequ jitgħallmu u x'inhu l-iskop finali. Issa, ta' bħal skull studju, jekk inti dieħel biex tistudja, biex titgħallem, biex inti tipprogressa u l-fini tiegħek huma onorevoli, huma tajbin, huma propja, issa meta ngħidlek jien li huma tajbin ma jfissirx li jien qed ngħidlek tagħmel bħal Kristu ta' xaħti tikdaqqa fuq naħa u dawal naħa l-oħra, lanqas xejn. Jiena nemmen ħafna li n-nies li qegħdin f'din il-kapaċità, inti għandek tkun il-karma ta' dak li jkun. U ħanfehmek il-karma ta' dak li jkun. Mela, jekk jien għandi s-saħħa li jekk nwafqek minn xi ħaġa. Sewwa? Inti għamilt il-ħażin. Mingħajr ma kien hemm bżonn. Ħażin, u mhux qed nitkellmu ħażin il-fisti żubajja ta' żaqajja, qed nitkellmu għamilt il-ħażin. Ħażin li forsi jiena kapaċi nifilħu. U tagħmlu terza persuna kapaċi jkun hemm effett ulterjuri u forsi devastanti, anka terminali.
Jekk jiena għandi s-saħħa nwafqek u jien ma waqqaftekx lilek u ħallejtek għaddej u inti issibvit moħra u dil-persuna li jmiss minħabba l-azzjonijiet tiegħek li huma l-istess li inti għamilt miegħi u jien ma ħadd l-ebda azzjoni, il-dik il-persuna inti kien hemm effett ħafna qar. Forsi anka f'sitwazzjonijiet fejn bniedem neħħa ħajtu. Il-karma ta' dak il-bniedem mhix qiegħda fuqek biss, imma tiġi fuq ukoll. Għax jien kelli ir-responsabilità li lilek inwafqek. Meta tajt ġifri nwaqfek qed tajt li inti ma tħallihx ikompli għaddej bil-ritwal bl-ispella jlu li trid qed tajt inti. Aħna tnejdu li inti fil-maġija. Ma tħallihx ikompli jagħmel ħsara tajt. Ma tħallihx ikompli jagħmel ħsara. Esattament. Għax forsi jien niflaħ għal dik il-ħsara, forsi jiena ngħid u iwa ma ġara xejn għand il-karattru sod biżejjed u titkun ħsara sustanzjali, jista' jkun tip ta' abbuż mentali, jista' jkun ħafna affarijiet li bniedem jista' jagħmel jissoġġett il dak li jkun għalihom. Imma meta li tifhem li jekk inti għandek is-saħħa twafqu, ma tistax tħalli dik il-repercussion tibqa' dejja fuq nies oħra. Qed nitkellem fuq nies li prattikaw u li għandhom il-faċilità u r-responsabilità li jieħdu dik l-azzjoni. U dik hija tip ta' ħaġa li aħna nipprattikaw fl-organizzazzjonijiet fil-covens li nagħllem jien, li l-kalma tieqaf ma' kull persuna li titgħallem hemm ġew. Issa inti għandek tkun responsabbli fis-sens li tuża dak li inti tallimt għat-tajjeb u għall-ħażin, imma b'mod responsabbli għal dak li qed jiġri quddiemek. Il-kalma ma tistennix li l-kalma ħad tieħu xogħla weħda, ħafna nies jgħidulek għax il-kalma taqbdek hi. U għax issa tara min jagħmel ħażin jerġa' jiġi fuqu. Jista' jkun. Imma toqgħodx tistenna. Kun inti l-kalma ta' dak li fit-tajjeb u fil-ħażin. Qed nifhmek, ġifieri inti tkun dak il-persuna responsabbli li inti twaqqaf il dak li jkun. All right, naqbel. Meta semmejt selection, għax fil-bidu għattinna jkun hemm selection, ġifieri dis-selection, jekk biex ittina naqra żgħira idea. Per eżempju, xi kwalitajiet irid ikollu persuna biex jgħaddi minn din is-selection? Irid ikollu xi ħaġa partikolari? Japplikaw ħafna nies sewwa u għalhekk hemm iċ-ċirklu esterjuri fejn nies jistgħu jiġu inklusi hemmhekk tibda s-selezzjoni. Hemm ċertu affarijiet li inti ħadkun mistoqsi tagħmel sewwa, kemm fatt ta' induzzjoni, induction, kemm fatt ta' ritwal. Għax ovvjament inti dawn in-nies meta inti tibda bil-maġija, bħal kull studju, hemm il-fundazzjoni, hemm il-bażi li inti tibda minnha u kulħadd minn hemm irid jibda. Issa jekk inti il-bażi kapaċi tagħmilha mod kostruttiv u b'mod responsabbli, iċ-ċansi hu li inti għadha pitada meta tidħol fiċ-ċirklu interjuri tkun tista' tagħmel dak li huwa meqjus bħala maġija aktar avvanzata. Li d-disciplina tiegħek qiegħda hemmhekk, l-iskop tiegħek mentalment u internament huwa tajjeb għal dak li qed nippruvaw nagħmlu u li ħatkun ta' addizzjoni għal dik l-organizzazzjoni. Inti li ma jistax ikollok ħafna minn daw nies li forsi jidħlu għall-iskopijiet tagħhom personali jew inkella ikun hemm ċertu ħażen ġo fihom li jixtiequ huma jiggwadanjaw ċertu knowledge, informazzjoni għal affarijiet ulterjuri u meta jkollok kif tafu intom, meta jkollok għandek persuna ħażina, għandek ħaġa li fil-fundazzjoni tiegħek ma taħdimx, chain ma taħdimx. Sewwa, kif għandek inti the weak chain, teħdi rest, ħajnkiser. U meta inti qiegħed f'coven, meta inti għandek laqda ta' sħaħar, huwa importanti li kulħadd jixbed l-istess ħabel. Sewwa, l-unità hija importanti. Ma jistax ikollok individwalità. L-individwalità qiegħda dawk in-nies huma preżuntużi li jixtiequ jiggwadanjaw għalihom infushom u l-iskop tal-menti tagħhom mhux qiegħed hemm ta' wieħed honorably, huwa qiegħed wieħed hemm biex jiggwadanjaw u mbagħad jaraw se jagħmlu bih. Forsi jweġġaw in-nies, forsi skopijiet tagħhom finanzjarji, daw it-tip ta' affarijiet. U s-selezzjoni minn hemm tiġi għax ħafna nies issib li jridu jitgħallmu, ħafna nies isaqsu, imma fl-aħħar mill-aħħar għaliex trid tkun taf. X'inhi r-raġuni tiegħek li inti trid titgħallem? Inti qed titgħallem biex inti ħassir persuna aħjar u tagħmel dak ta' madwarek aħjar? Ħatkun kapaċi tibbilanċja once li inti tallimt u għandek is-saħħa li tagħmel ċertu deċiżjonijiet u tagħmel ċertu tibdiliet. Ħadd tużhom għat-tajjeb għall-ħażin, għall-iskopijiet tiegħek benefiċjarji,
Ħatejn il-ħaddieħor? Ħatkun hemmhekk ta' rappreżentanza sura għal dak li inti tallimt? U għalhekk iċ-ċirku huwa daqshekk intis u fl-istess ħin seklus li mhux il-kulħadd jiġi aċċettat. Għax kieku ngħidlek li t-tip ta' ammonti ta' nies li japplikaw u jippruvaw jitlu u jibatu emails u ħaġa oħra hija inkredibbli. U nies li jtuk joffrulek il-flus, għamilli hekk, kallimni, di mhix xi ħaġa ta' flus. Jiena qatt ma nibbenefikajt, qatt min se nibbenefika. Imma jekk ħanallem u jekk ħanuri, ħanallem sew u ħanuri sew. Mingħajr ebda obbligazzjoni la lejn naħa u lanqas lejn oħra. Dijem tabu fuqa u n-nies ma jifmuwix sewwa u hekk iktar tifhem mal ħaġa. Jinxtaqt iktar immur lura minn fejn oriġinat dil-ħaġa. L-oriġini tal-maġija u il-maġija hija xi ħaġa li oriġinat minn żmien Żemżem. Hija xi ħaġa li hija hemmhekk. Jiena nemmen ukoll il-maġija as such da kulħadd għandu ġo fih, kulħadd għandu dik l-enerġija, kulħadd għandu l-abilità, hemm min għandu iktar abilitajiet, hemm min għandu abilitajiet li huma naturali li twiled bihom, li hemm ċertu kapaċijiet, hemm il-lineage, hemm ħafna affarijiet li jitlu fiha dil-affari. Imma oriġinat minn żmien Żemżem, dan m'hemm xejn ġdid, dan huwa kollu istruzzjonijiet jew inkella informazzjoni li dejjem eżisti. Ħadd ma jista' jiġi u jgħid Patrick Gafjerov tal-maġija mhux vera. Jien tallimt, jien kelli n-nies li għalmuni, kont fortunat li kelli nies li għalmuni it-triq. L-uniku ħaġa li jien stajt għamilt differenti, illi naqbad xi ħaġa li huma għalmuni, bl-abbilta tiegħi intija forsi dik it-twist personali, u inkun avvanzajt fuq dak li ġa eżista. Issa noqogħdu attenti hawn. Għax meta inti qed tipprova itbiddel dak li ġa qed jaħdem, ma jfissirx li dejjem ħajaħdem mod kostruttiv. Jiġifieri r-riski, meta aħna ngħidu bniedem jistudja l-okkult, jew jistudja l-maġija, sewda, bajda, il-maġija, il-suġġett. M'hemm l-ebda mod u maniera li ħad itgħallem dan is-suġġett mingħajr ma jkun hemm riskju personali. Min vera studja da suġġett bil-mod li huwa intis, bil-mod li huwa speċifikat, bil-suġġetti diversi immens li hemm fil-kurrikulum tal-maġija. Jiena rajt nies li tfixklu, li forsi spiċċaw mod u maniera mussew f'moħħhom, hemm min ħaħajtu. Jiġifieri dana mhuwiex suġġett li wieħed jgħid u hija ħanitgħallem il-maġija, ħaniftaħ il-YouTube, ħammur nixxi ktieb, ħanibda nagħmel ir-ritwali, ħanibda nagħmel l-spells. Tanto bene, tista' tagħmilhom dawn l-affarijiet, imma meta xi ħaġa tmur ħażin, meta inti tagħmel xi ħaġa li m'intix kapaċi terġa' tbiddel dak li inti instigajt, hemmhekk se jiġri. Isek jgħid swimming pool bix-sharks. Daqshekk, hemmhekk se jiġri. Patrick, tiddiskrivinna pereżempju ritwal jew spell. Pereżempju għax aħna ovvjament nimmaġinaw bħalma naraw fuq television li sempliċement kemm tagħmel ċerku tagħmel ħmalart u tajt ċertu kliem, forsi ġeneralment ikunu bil-Latin u ħafna minn daxxiet. Jiena li rrid inkun naf qisu bħal speċi tini naqra żgħira ta' idea ta' xi jirrikjedi biex tagħmel ritwal spell għajdela li trid u kif jipproteġi lilu nnifsu min ikun qed Mela jipperformi ħafna. Akid mistoqsija tajba ħafna u qed nitħaq ngħidlek il-għala għax fiċ-ċirkli tal-okkult sewwa jiena ġejt taħt kritika sustanzjali minn ċertu prattikanti madwar id-dinja il-għala. Għax jien dejjem enfasizzajt li bniedem li ħaj jipprattika l-maġija, nerġa' ngħidlek jiena li l-maġija ma fihiex kulur. Ħafna nies jattribbixxu lili mal-maġija sewda nera. Jien naħseb il-maġija isa sekkina. Tużaħħa kif trid, tista' tagħmel ġiġdajiet. Isak l-elettriku qabbat il-di. Jien il-ftit illi naf hija li l-maġija. Iżek għandek ma rridx nuża l-kelma pistola, ngħidu sikkina, għax b'sikkina tista' tiekol, nista' ntik daqqa ta' sikkina u nista' noqtlok. Jiġifieri jiena
għalkemm aħna nirreferu għal black magic u white magic, fil-verità maġija waħda, mhux hekk. Maġija waħda. U sta l-persuna li inti trigger li inti l-intent. L-ebda pistola qatt ma sparat weħda u qatlet il-ħad weħda, fimt? Mhux bekk. Pistola se tintuża biex tiddefendi lilek innifsek minn intenzjoni ħażina ta' xi ħadd jew inkella biex tagħmel ir-reat. Ovvjament waħda mhix l-oħra. Jiġifieri allura Patrick, min jitgħallem il-maġija? Hemm dik is-saying li jgħidu better be a warrior in a garden than a gardener in a war. Jiġifieri jkolli nitgħallem il-maġija jien. Imma ma nużaħħa biss meta niġi bżonna. Ma nafx hekk fimx il-punti jgħid tal-garden in a war, għax nippreferi nkun warrior in a garden u qatt ma noqtol u qatt ma nagħmel xejn lil ħadd. Imma għandi l-kapaċità li meta niġi bżonna, when shit hits the fan, jiena nista' nużaħħa. Jiġifieri għalhekk waħda mis-selection hija li l-persuna titgħallem il-maġija u intom taċċettawha li inti qed titgħallem xi ħaġa biex just to keep it on you. 99% huwa l-punt li inti qed titgħallem xi ħaġa li ħadd tuża meta int ħad tiġi bżonna. U dana l-idea li dal-ġen tan-nies f'moħħhom li l-maġija hija Harry Potter li tippunta subajka għandna u fl-aħħar daqqa waħda ġara xi ħaġa. Hija kostruzzjoni ta' moħħ ta' fantażija li ma teżistix fil-prattika. Fil-prattika hemm ħafna affarijiet li jikkontribwixxu bejn l-att u bejn l-azzjoni u s-sinifikatu se jiġri. Number 1 hija l-livell tal-prattikant. Number 2 huwa l-intenzjoni tal-prattikant. Number 3 hija l-eventwalità. U number 4 mbagħad ħajkun it-target. Sewwa? Nitkellmu fuq konna nitkellmu qabel iżda. Inti qed li bniedem juża protezzjoni, sewwa? Jiena dejjem sostnejt li ħaġa mill-affarijiet li jitgħallmu n-nies li nagħllem jien huwa Solomonic Magic. Solomonic Magic dejjem itik protezzjoni minn dawk l-affarijiet kollha li inti ħa tinvoka jew tevoka li ħaġġib biex taħdem magħhom u żomm ċertu rispett ma' dak li inti qed tagħmel. Da m'għadux ninsew li inti minn inti u l-livell tiegħek u x'inhu dejjem tibqa' persuna fit-tielet dimensjoni li qed taħdem ma' entitajiet ta' dimensjoni ulterjuri u għolja iktar minn tiegħek. Nerġa' ngħidlek fil-ċirkli tal-okkult ħafna kienu dawk li dejjem qalu li tipprattika l-maġija nera, influenzja li tant f'da settur u tgħidilna qed tgħid li għandek bżonn tuża ċertu protezzjoni? Iva, għax ir-responsabilità hekk titlob li meta inti tagħllem it-terzi persuni jien interess tiegħi li dawn in-nies ma jiġux f'sitwazzjoni li forsi qed ipoġġu lilhom infushom f'periklu mingħajr bżonn li titgħallem mod kostruttiv ħalli inti dak li hemm bżonn tagħmlu u tagħmlu b'mod kemm jista' jkun safe. Ma nagħtix każ x'għamilt jien għax li għamilt jien ma jfissirx li huwa tajjeb għal dak li jkun. Ir-riski li ħadd jien biex wasalt fejn wasalt ma jfissirx li nirrid narhom fuq ħadd ieħor għax kull riskju u ħanajdlek di biċ-ċar kellu konsekwenza. Issa hekk inti m'intix lest li kollok jew tieħu dik ir-riskju u taċċetta l-konsekwenza, ħafna drabi fis-settur tal-okkult min se tavvanza. Darba kontet nara xissa kif semmejt id-dimensjoni. Kontet nisma' l-Keith Parsons u beda jgħid li kien hemm wieħed rid jintaqa' moħħtu. U qasam man-naħa l-oħra. Hemm film fuq dak. Possibbli? Jiena nemmen li iva li huwa possibbli li kemm astral traveling kif ukoll parallel universes, kif ukoll il-fatt li inti qiegħed f'din is-sitwazzjoni f'dan il-livell mela aħna qegħdin fit-third dimension. Dak kollu li qed naraw madwarna huwa xi ħaġa ta' dimensjoni. Kif inti appena tmexxi dik il-ħaġa minn dimensjoni għall-oħra se jiġri. Il-kostitut tagħha jrid jinbidel bil-fors. Ma meta tajt tmexxija fiżikament? Għaliex le? Għaliex le?
Mela, ħantik eżempju żgħir. Imbagħad Ġifieri inti from the third dimension tista' tmexxi għal fifth dimension, ġifieri jew jekk inti fifth dimensional object. ħanfehmek aħjar, jekk inti il-frekwenza tiegħek hija frekwenza. Se nitkellmu frekwenza mhux ix-xi ħaġa li inti kostitut minnha, ma inti kostitut minn xi ħaġa minn il-korpo umano, minn il-ġisem li huwa tad-dimensjoni terda, tat-third dimension. Ma jfissirx li l-enerġija tiegħek, il-frekwenza tiegħek hija third dimension. Jista' jkun il-vibrazzjoni tiegħek hija di 11 dimension. Issa, jekk inti tmexxi xi ħaġa, mela inti għandek il-kapaċità li tivvibra dimensjonijiet differenti. Higher frequency. Jekk inti tmexxi xi ħaġa, kostituzzjoni minn dat dimension għal dimensjoni oħra, ħatkun kapaċità tagħmel affarijiet differenti milli inti tista' tottieni f'dan id-dimensjoni. Ħantik eżempju żgħir, eżempju li semmejt pubblikament. Mela, għandek ċavetta u għandek lokk. Iċ-ċavetta mal-lokk ma taqbilx. Sewwa? Għax mhix iċ-ċavetta tal-lokk. Jekk inti tbiddel il-kostituzzjoni ta' ċavetta li ċavetta teżisti biss din id-dimensjoni u tiġi li inti ġiba tivvibra f'dimensjonijiet differenti, inti qed tbiddilha il-kostituzzjoni tal-vibrazzjoni tagħha, mela dik iċ-ċavetta ħad tiġi taqbel ma' kull lokk. Għax inti l-lokk baqa' ta' dan id-dimensjoni, imma ċavetta il-kostituzzjoni tagħha biddiltiela biex tkun tista' tiftaħ dak il-lokk. Nies jgħidulek mhix possibbli. Jiena ngħidlek li possibbli ħafna u li saret. Jien il-mistoqsija tiegħi hija li għax inti semmejt ċavetta li hija oġġett. Daqshekk. Oġġett unanimat, ġi m'għandux ħajja. Imma mamul f'din id-dimensjoni. Mamul f'din id-dimensjoni, ġinti jettajt. Alright. Ġifiri il-konstituzzjoni tiegħu molekulari hija ta' din. Eżattament. Ekku. Eżattament. Fejn aħna għandna fuq isfel left or right. Daqshekk. Imma fil-fifth dimension you can go inside, outside. Exactly. Diagram, whatever. Lele, jena dik qed nifhimha. Il-liġijiet jinbidlu totalment. Ekku, imma jena li ma nistax nifhem kif oġġett naqbad dan il-mikrofon u nitfaw in the fifth dimension, dika minix nifhimha. Għax dan il-mikrofon huwa magħmul għat-tielet dimensjoni. Sawa. Fimta? Magħmul għat-tielet. Bħala projection f'dir-realtà tara hekk inti. U x'hekk qed tgħid. Le, jiena li qed ngħid jiena hija li il-mikrofon whatever jgħidulu li trid. Huwa magħmul għat-tielet dimensjoni. Imma dak inti li taf inti. Le, jiena tnaq teoretikament għax dan ovvjament. Jien dejjem kont tal-idea li an object from the fifth dimension can cross dimensions, come to our three dimension, u aħna nistgħu naraw shadows, projections tiegħu. Fil-fatta beings. Fil-fatta beings. Ta' nies. Le, jiena tnajt anki oġġett. Imma l-oġġett. Figuri. Jekk inti, mela, kif ħanfemmek di, mela. Għax di saqsuha ħafna tanni għalhekk. Jekk inti l-oġġett sewwa qiegħed fit xi ħadd li l-vibrazzjoni mela, jekk jiġi xi ħadd u inti ma tiflaħx, inti għandek xi ħaġa. Il-vibrazzjoni tal-persuna li inti titkellem miegħu hija third dimensional, second dimensional, maybe third or fourth or fifth. Imma jekk inti intaq ma' xi ħadd li l-vibrazzjoni tiegħu hija aktar qawwija up to the 11th, pereżempju, il-konsekwenza da dak li ħajġri lilek ħatkun differenti ħafna. Mhux xorta f'din id-dimensjoni ġrat. Ma qegħdin nitkellmu fuq żewġ persuni hawnhekk. Jiena meta għatlek l-oġġett għax inti semmejt ċavetta. How can you transport an object, a physical object? By changing the way it vibrates. Il-frekwenza tagħha. Okay. Inti kollox għandu frekwenza. All right, okay. All right, ġveri. Tbiddel il-frekwenza tagħha, dana kif isir ukoll bil-ġisem uman, il-ġisem uman aħna nafu li huwa magħmul minn 80% likwidu. Mhux hekk? Issa, il-frekwenza hija l-iktar ħaġa li tista' tinfluwenza il-likwidu. Mela inti għandek bniedem li huwa kapaċi bil-frekwenza tiegħu, bl-enerġija tiegħu jagħmilek ċertu kambjamenti fil-mod li inti qed tivvibra minn ġewwa, ħajkun hemm ċertu azzjonijiet, ċertu riżultati negattivi
jista' jkun ukoll pożittivi. La jiena nemmen bija li qed tajt da xjentifikament qed ngħid. That's right. Sar esperiment minn professur Ġappuniż, bażikament qabad jien nagħmilha jiena di. Da qabad vażetti tal-ilma, imlihom l-ilma, u fuq 20 vażett kiteb xeba tajjir, waħħalhom fuq il-vażetti, u fuq 20 vażett kiteb I love you ħafna minn dax-xit. U friżhom, għax inti l-ilma huwa dak li jbiddel l-istate minn liquid to solid to air. U meta taraħ taħt il-mikroskop dak li aħna meta jiffurmaw il-kristalli, dak li kellhom kliem ħażin li kien negattiv, kellhom il-kristalli scrambled. Fil-ilma li kellu l-kliem sabiħ, ngħidulu pożittiv, kellu il-kristalli ordinati. Issa, jien nemmen ħafna biha di, u jien nemmen li jiena nista' influenza lilek għax inti kif qed inti 85% għalla kważi aħna cucumbers. Mill-bnedmin. 85% magħmulin mill-ilma, ġifieri, u jiena nemmen biha ġifieri li bniedem jista' influenzani. Jiena persuna li she's always nagging dejjem teqret. Jiena li ħataffettwani negattivament. Jiena għamilta ma' nies li kienu negattivi u ġifieri sa filgħaxija kont inħossni mdejja jien. Illum il-ġurnata, meta naf li tallim ċertu affarijiet, u rrid tinsaqsik anki fuq the law of attraction, għax hija xi ħaġa importanti, ħanajtek anki għalija ngħixha the law of attraction jien, li dak li titfhem barra tirċifih lura u anki inti l-mod kif titkellem tinfluwenza anki il-futur tiegħek. Ġifieri jiena naraħ ukoll tajli dana magic, ġifieri the law of attraction jekk dejjem temmen biha. Ħanejlek, jiena m'hemm xejn li ngħid fid-dinja li ma nemminx jew nemmen jew ħaġa oħra f'liema sens li kollox għandu l-iskop u l-bżonn tiegħu. Il-law of attraction naħseb hija bżonn juża ħafna fil-mod kif hija tinfluwenza l-moħħ mod suġġettiv biex dak li jkun jemmen f'dak li jixtieq jimmanifesta u issa by chance or occurrence or by manifestation dak li jixtieq ħajjiġi fuq. Aħna nafu kif għadek inti semmejt fuq tal-kristalli, fuq l-ilma, sewwa li in-negattività u l-pożittività għandha skop f'din ir-realm ta' eżistenza li tagħmel ċertu kambjament, li ġġib ċertu riżultati. Fis-sens ta' meta wieħed imbagħad jitkellem fuq l-okkult, ma tistax tħallas l-okkult ma' l-attrazzjoni, ma' the law of attraction, il-għala. Għax inti bl-okkult li qed tagħmel qed iġġib dak il-kambjament li inti tixtieq mod u manjera li ħad tkun konklusiva. Il-law of attraction qed tħalli dak li ngħidulu xi ħaġa għal ċans. Sewwa, inti qed titfa' manifestazzjoni hemm barra fl-univers u mbagħad jgħidu r-reċiprokazzjoni tgħid li inti ħad tiġi fit-tajjeb lura. Fil-maġija inti ma titfax xi ħaġa fl-univers u tistennija ġejja lura, mhix boomerang, inti qed timplementa dak li ħajsir, inti qed teseġer, qed tajt, qed trid, inti tesieġi dak li inti trid tikmanda. Qed tikmanda, daqshekk. Issa tikmanda billi tuża ħafna affarijiet differenti. Hemm l-ispens. Hemm min jidħol f'sitwazzjoni ta' aħna ngħiduha demonoloġija fejn inti qed tuża entitajiet differenti u toħloq ambjent fejn inti għandek ċertu konnessjoni u ħaġġib ċertu riżultati. Nerġa' ngħid. Daw in-nies li jaħsbu li jipprattikaw l-okkult, li raw il-films, li qabdu ktieb, li raw YouTube, u ħafna nies li jitfgħu ħafna affarijiet fuq YouTube, u daqqa waħda daw saru esperti tal-okkult u li ħajamlu ritwal, u ħajajtu lil-Lilith, jew ħajajtu lil-Satana, jew ħajitkellmu ma' ċikku ma' Peppu, jew inkella li għamlu spell u di ħadmet u daqshekk kollox sar l-affarijiet mhux hekk. Hemm ċertu affarijiet li fl-istudju tal-okkult inti tgħaddi minnhom, tkun prattikajthom u biex tasal f'dak il-punt li daw in-nies jixtiequ jaslu, tkun studjajthom u għaddejt minnhom. Jiena qatt ma smajt b'xi ħadd li mar quddiem karozza qatt ma saq jien illum ħansuq daqshekk jien issa espert tħall fil-karozza u saq għax iċ-ċansu jew itajjel xi ħadd jew kollu accident. L-istess hija l-maġija. Tittallam mill-fundazzjoni. U mill-fundazzjoni tittibni hemm ħafna
prattika li wieħed irid jgħaddi minnha. Hemm ħafna affarijiet differenti għal prattiki differenti. M'hemmx, there is not one shoe fits all. Bħal xiex imma, pereżempju, semminna waħda biss. Ħantik eżempju, mela meta bniedem jibda fil-maġija, hemm ħafna affarijiet li huma bażiċi, li forsi ħafna nies jarawhom bażiċi li jridu jiġu prattikati. Il-meditazzjoni hija waħda minnhom. Li inti il-meditazzjoni hija differenti minn dik il-meditazzjoni aħna li ngħidu nitkellmu fuqha fis-sens ta' Buddiżmu jew inkella affarijiet ta' spiritwalità f'dak il-lat. Mela pereżempju il-meditazzjoni li inti tagħmel fil-ħantik exercise wieħed li inti bil-moħħ timmaġina li għandek 3 containers quddiemek sewwa. F'dawn il-containers inti ħadpoġġi 3 enerġiji differenti. Ħadpoġġi enerġija sewda, enerġija bajda u enerġija griża. Tajjeb? Il-griża int ħadd tissipha, ħadd neħħiha. Il-bajda u s-sewda ħadd daħħalhom lura ġo fik. Dawn huma vessels li inti għandek ġo fik li huma lesti triggers biex inti tużhom meta jkollok bżonn. X'aħna nagħmlu hemmhekk dal-eżerċizzju inti li qed tagħmel number 1 qed tidentifika l-enerġija. Dak li ngħidulu tajjeb ħażin jew enerġija sewda bajda u kif ħatuża. Pożittiva, negattiva. Daqshekk. U number 2 qed tagħmel dak li aħna ngħidulu qed tarma qed tipprepara l-ġisem biex inti tkun lest li tista' tibgħat dik l-enerġija fejn għandek bżonn tibata. Hija prattika vera fundamentali, orbs ngħidulhom aħna daw, sewwa, li inti titgħallem fil-fundazzjoni tal-maġija biex inti titgħallem kif tibbilanċja dik l-enerġija, kif tikkontrollha, kif tibbottilja, kif iżomma, u mbagħad kif titgħallem iddaħħalha ġo fik u tirrilisja meta jkollok bżonn. Parti mill-meditazzjoni. Imma l-meditazzjoni ta' bniedem li qed jagħmel l-ispiritwalità tal-Buddiżmu ħajkun qiegħed hemm ifittex dik il-paċi ġo fih. Inti li qed tagħmel hawnhekk qed tipprattika l-maġija, parti mill-fundazzjoni ta' kif tipprattika l-maġija u kif titgħallem tidentifika l-enerġiji differenti li int għandek ġo fik. U tisseparhom. Ara li moħħi, saħkom ħansaqsih fuq l-orbs. Kif ħajamel CE5? Ma taf x'inhi CE5. Għajli naqs spjegali. Mela, CE5 pratikament tipprova tagħmel kuntatt ma' daw l-esseri. Okay. Ju fuq su affarijiet oħra. Sawa. Issa, jien kont qed nara eżempju li di tal-frekwenza u tal-emozzjonijiet jista' jkun li twassal mek pereżempju the people who suffer the most shine the most. Yes. U jista' jkun li f'dak il-perjodu jimmanifestaw xi affarijiet. Jista' jkun? Jien ma nistax ma ngħidx li ma jistax ikun. Nemmen li il-bniedem huwa kapaċi minn affarijiet li huma ulterjuri għal dawk il-ħafna affarijiet, ħafna kundizzjonijiet u limitazzjonijiet li aħna npoġġu fuqna nfisna. In-nies ipoġġuhom minħabba l-fatt li qegħdin f'sitwazzjoni ta' soċjetà li ħalqitilna ċertu ktajjen u ċertu rbit u ċertu limitazzjonijiet ġo fina li sirna wisq niddependu fuq il-fatt materjalistiku. Meta bniedem miftuħ, bniedem li huwa apert, jixtieq jesperimenta, jifhem li hu għandu l-kapaċità li dak li jixtieq jagħmel jista' jġibu affruzzjoni, jiena nemmen li hemm il-mod u maniera jistgħu jsiru dawn l-affarijiet. Jeżistu dat tip ta' affarijiet? Nemmen li jeżistu. Issa aħna ngħidux li huma aljeni fil-mod kif aħna nifhmu huma aljeni. U mhix ascended masters. Dimensjonijiet oħra. Ġifieri l-interpretazzjoni ta' aħna f'dan il-livell u ta' nies differenti, suġġettivi għal dak li jew talmu, jew inkella ġew kundizzjonati, jew inkella dak li raw fuq forsi television u ġabhom jemnu f'xi ħaġa totalment differenti, hija suġġettiva. Imma li jeżistu dat tip ta' affarijiet fil-opinjoni tiegħi hija mingħajr dubju. Jiena xettiku fuqha. Tajli mela kif ħadd tagħmilha. Di bażikament jiena wieħed minn żewġ admins tal-paġna Kuntatt UFO Malta u aħna nixxerjaw ċertu knowledge u ċertu news li ikunaw bħalissa għaddejjin kurrenti insomma fl-aħbarijiet fejn jidħol ovvjament kollox u l-ufoloġija. L-ufoloġija, mioloġija ġej, imma insomma hija l-istudju ta' dawn l-oġġetti li jidhru. Waħda mit-teoriji tiegħi personali u ta' ħafna nies oħra hija illi daw li aħna llum il-ġurnata nsejħulhom aljeni jew min jgħidulhom ekstraterrestri
Jista' jkun li huma extraterrestri xejn, jista' jkun li dak li qegħdin naraw aħna huwa l-istess ħaġa bħalma kienu jaraw l-antenati tagħna fairies, demons, angels. U dak li tkellimna qabel ma bdejna nirrekordjaw li jekk persuna mhux ħansemmi isimha tajt li rat il-Ġesu Kristu fil-kamra tas-sodda, jiena nemnu. Imma mhux ħansemmi ismu. Jiena nemnu. Imma nemnu għaliex? Għax jiena naħseb li manifestazzjoni ta' dak li jixtieq jaraw. Imma m'hemmx veritarja, hemmhekk m'hemmx il-verità. Qed nemnu hawnhekk li dan ara xi ħaġa suġġettiva għall-istat mentali li jinsab fiha u li hu xtaq jimmanifesta. Allura ma ra xejn ħlief illużjoni tal-moħħ. Allora kieku kelli ngħidlek illi hemm xi ħaġa. Ngħidilha li trid, collective consciousness. Iva. Illi dina qed tiċċajta mal-bniedem, illi qed titħaq titrikkja l-bniedem. Trickster. U lilek tidhirlek bħala ħanajda Luċifru. Mhux hekk. Ma l-inti rajt l-anġlu tad-daw, l-inti rajt il-Luċifru, raġel sabiħ, jien naf. Jiena x'jiena qiegħed iktar fl-ufoloġija jiena ħanara dan ħanajdulu hekk l-alien. Sajan, għax huwa pil-mushrooms ħajjara xi 1000 jew xi njom. Jiena mhux qed ngħid illi dak li qed nara qed nimmanifesta jien, imma jiena qed ngħidlek illi hemm xi ħaġa terza persuna jew entità. Illi lili l-kejtellu qed tidirlu bħala dik ix-xi ħaġa li jiena ħan il-linkja magħha li jiena kif tajt ħan nagħmel rapport magħha. Fimt kieku kont Kristjan, jiena ħan nara l-Ġesu Kristu pereżempju, kieku jiena kont Luċiferjan kont ħan nara l-Luċifru jew xi entità oħra. Ġuża mifsud tal-Madonna. Kieku kont Mużulman kont nara xi ħaġa oħra. Kieku kont Buddist jew whatever kont nara xi ħaġa oħra. Dik li qed nipprova ngħidlek jien hekk. Ma ngħid jien hekk dina qed nitkellmu fuq ovvjament entità li għat-termin ta' hawnhekk ta' dal-argument hija ħatkun entità superjuri sewwa. Ekku. Issa jien ma nafx, imma l-entità superjuri m'għandix iktar xi ħaġa x'tagħmel milli toqgħod tinfluwenza l-moħħ ta' dak li jkun speċjalment individwalistiku biex tara dak x'jemmen, inx temmen, li ħoġ jemmen u toqgħod tilab moħħna. Ma naħsibx li jagħti il-każ mill-punt tiegħi. Minix qed ngħid dak li qed tgħid intu huwa forsi mhux veritarju jew mhux minnu jew ma jistax ikun, imma naħseb fil-realm ta' possibilitajiet, jien ma nemmix li ħajkun hemm xi ħaġa ulterjuri li m'għandha xejn iktar x'tagħmel li toqgħod tivvinta biex jiena jidhirlu Luċifru lilek jidhirlek Buddha da ħajdillu il-Little Green Fairy għaddej ma naħsibx li jgħadbad. U l-fatt li inti tirrappreżenta l-laqda ta' UFO f'Malta, sewwa ovvjament nemmen ukoll li inti għandek ċertu kredenza, ċertu beliefs f'affarijiet li huma differenti minn dak li huwa normali. Issa biex intuhom konnotazzjoni, biex intuhom diskrizzjoni, naħseb id-diskrizzjoni ma tistax tkun qed hemmhekk la tiegħi mija tajba, la tiegħek la ta' dak, ta' ħadd. Verità hemm x'imkien, sewwa żgur mhux forsi, imma naħseb li hija kombinazzjoni ta' kollu li ġara li qed jiġri u qatt irid jiġri. Fejn imbagħad niskopru nsiru nafu x'kienet jew x'inhi da kollu li qed jiġri, hawn min jgħidlek Buddha, Krishnamurti, Kristu, Ascended Masters, nies li huma kienu ta' livell avvanzat ġew hawnhekk biex jagħtu ċertu tagħlim, u mbagħad ovvjament avvanzaw lura għal dik il-livell dak l-istatut li huma kienu qegħdin fih primarjament. X'inhuma l-aljeni? X'inhuma id-dimoni? X'inhuma l-entitajiet? Jista' jkun huma l-istess ħaġa? Ek ngħidu aħna. Aħna dak ngħidu għalhekk ta' Patrick. U biex induru ngħidu u le ma jeżistux, meta nħarsu lej il-passat. Meta hemm aħna, u inti ġixxaljeni dawk. Ditta tu tagħmel sens ħafna, di qiegħda fuq il-ktieb. Bellezza. Di qiegħda fuq il-ktieb. Passportu Magonja. Passportu Magonja ta' Jacques Vallée. X'qed naraw hawnhekk qegħdin naraw dak li aħna ngħidulu grey alien. Bist il-mikrofon, sorry Mirko. Għax naqla warning inkella. Ġabta ġammillek il-kalta ħamra. Hawnhekk qegħdin naraw dak li aħna ngħidulu grey alien li ħafna nies jgħidu li jaraw insomma. Jien qatt ma rajt.
Imma x'għandu fidej, għandu tlet maskli, għandu maskla ta' mara, maskla ta' xitan, ta' demonju, għajlu li trid. U maskla ta' isu xi elf jew xi ħaġek. Sewa. Ġifieri jista' jkun li aħna dak li throughout history u meta ngħid history it goes way back ta' ġifieri, da ħanajlek l-aliens u l-UFOs mux fil-1947 daw jidru ta' u fil-1933 ta' meta jgħidu l-ewel wieħed. Dana issibhom miktubin anki fuq il-djarju ta' Kristofru Kolombo ġifieri u ħafna minn dal-affarijiet fuq il-ħitan. Fuq coin Greek u kol Flying Shields. Il-Romani kienu jgħidulhom il-Flying Shields, per eżempju, għax ovvjament ma kellhomx maxiex iqablu l-oġġett. Fimt? Ġifieri kif attinti jiena mhix qed nasal għal konklużjonijiet ta' imma kombinazzjoni dal-aħħar u issa dak hemm inkitbet paper mingħand grupp ta' xjenzati ġo Harvard u daw ħarġu berba possibilitajiet li fuq il-podcast li rekordjajt il-ġimgħa l-oħra ma sajan tajt id-dettalji tagħhom mhux ħanqod nirrepetihom illum. Imma waħda minnhom hija li magical beings. They can be demons, meta ngħidu demons, angels, whatever. Għax xi ħaġa li ma tkellimniex fuqha Patrick ukoll hija l-angelic beings daw li aħna ngħidulhom anġli, hemm l-anġli tajbin u l-anġli ħżiena jew l-anġli s-suwed l-anġli l-bojod. Palma jiena u inti qegħdin hawnhekk u jiena nista' nkun kattiv, nista' nkun qattil whatever u inti tajjeb. Jiena nemmen li daw l-anġli l-angelic beings hemm tnejn ukoll. Naqblu? ħajkolli ngħidlek ma naqbilx fis-sens li m'hemmx l-istess bħal maġija, m'hemmx kulur li dan jiddiskrivi l-entità, hawnhekk qed nitkellmu fuq anġli jew demoni. L-anġli u d-demonji li kien istess sara anġli jew demonji, ġifieri hemm tnejn. Le, daw il-kliem ġew mill-Knisja. Daw ġew minn xi ħadd dik li jrid jinfluwenza. Imma fl-istess punt, meta inti taqra il-Bibbja pereżempju, mela fil-Bibbja stess l-anġli qatlu. Issa mela tajjeb, mela żomm nara, mela fejn naqbdu dik linja fejn aħna niddefinixxu it-tajjeb u l-ħażin, skont tajjeb u l-ħażin, kaler da għamelek għax għamelek, dina ngħidlek li dan huma entità waħda ta' ċertu vibrazzjoni huma kapaċi li jagħmlu kemm it-tajjeb u kemm ħażin, bħal huma n-nies. U x'inhu t-tajjeb u x'inhu l-ħażin Patrick ukoll? Skużani? X'inhu t-tajjeb u x'inhu l-ħażin? U x'inhu t-tajjeb u x'inhu l-ħażin? Naħseb huwa suġġettiv. Huwa suġġettiv ħafna. Jista' jkun pereżempju kif jiġġagvali wkoll li dan jew xi ħaġa għandha ħafna branches jew nkella ħafna affarijiet qed jaħdmu għal għan wieħed. U dak lan x'inhu? Eżatt. Dik li ħadd ma jaf Patrick. Dik l-ikbar question mark fejn jidħlu dawn l-entitajiet hija illi jekk dawn l-entitajiet li qegħdin insemmu li ħaniġbruhom taħt keffa waħda ngħidulhom aljeni. Sewwa. Jekk dawn l-aljeni x'qed jiġu jagħmlu? Għax in-nies isaqsu ma x'qed jiġu jagħmlu fid-dinja tagħna. U jiena nistaqsik mistoqsija oħra. Għaliex qed ngħidu jiġu, għaliex ma ngħidux li qegħdin hawn. Li qegħdin hawn kullum kien, qegħdin hawn x'kien iridu daw jaqbdu jittantawna u jidħlu minn 5th, 6th dimension, 7th dimension u jidħlu fit-3rd dimension x'kien iridu, ma ħana ma stawx nidħlu għandhom. Jiena darba minn kif qed tgħid intu suġġett vera interessanti u huma suġġetti da kollu kemm taqbad l-okkult, taqbad l-aljeni, taqbad l-anġel, taqbad id-demonoloġija, taqbad ir-reliġjonijiet. U titfa' kollox offqa waħda ħassib li hemm ħafna affarijiet li huma l-istess. Taħt distrazzjoni differenti, taħt forsi twemmin differenti, imma il-fundazzjoni tagħhom hemm ħafna similitarijiet. Issa ħaġa waħda li dejjem kont ħsib li kelli jien. Jista' jkun li r-razza umana hija esperiment ta' dawn in-nies. Jista' jkun li meta aħna nitkellmu fuq il-ġenna, fuq il-Garden of Eden, meta nitkellmu fuq il-parabboli, x'wara kollox dawn huma parabboli. Kristu dak li kien dejjem jagħmel, Kristu eżista, issa min jgħidlek li bent Alla, mhux kollha kemm aħna tfal tal aħna hekk niġu fiha. Jiena li kien okkultist. Għajjem minn ism il-mewt. Kemm istajjeb ukoll. Kemm istal-ġen. Fimni għaw, jiena kelli bżonnu l-ġurnata, għot jaqlib li għadna l-ma fl-imbit, bomba. Imma kien okkultist, kien bniedem li għamel affarijiet li mhumiex qabad l-ordinarju u ġallu jagħmel xi ħaġa straordinarja.
Jista' jkun li aħna konna jew għadna esperiment, jista' jkun dak li aħna ifemuna meta jgħidulna Adam u Eva u dak li aħna ngħidu l-original sin li aħna Zotiori. daqsekku li aħna konna esperiment li fallejna f'liema sens. Għax kien hemm ċertu affarijiet li żviluppajna bħalmija il-ġelozija, ir-rabja, il-materjaliżmu, il-grid, li forsi ġalna l-daw li ħalquna u xek tiġi l-kreazzjoni wara kollox. Sa kreazzjoni għax nemnu falla u fil-greater consciousness u hemm Alla wieħed so on and so forth. Jew inkella aħna ġejna maħluqin minn civilizazzjoni differenti li jolja. Għax dana huwa dokumentat kemm fi żminijiet tal-piramidi tal-Eġizzjani fil-Inkas so on and so forth li raw ċertu affarijiet li ġraw. Jista' jkun li aħna prodott ta' daw in-nies wara kollox. Forsi għamluna bħala skjavi wkoll. Jista' jkun kien hemm dik ir-ribellazzjoni li aħna niftehmu jew nifmu li kienet il-waqgħa ta' Luċifru. Jista' jkun li hija kienet l-umanità qed tqum kontra oppressjoni ta' xi ħaġa li ħalqitna. Interessanti. Da bħal meta pereżempju kif xadni kemm qed issa għalna. ADHD. Tal-banju. Tal-banju. Għalet tinsaqsik ħafna affarijiet. Tħolaru fil-banju. Dik waħda jien mhux miegħek. Kien jidħol kemm irid, inħobb waħdek. Le, grazzi. Trid tinsaqsik ukoll, eżempju, Xems il-Marif sewwa. Dak fil-Libanu kien hemm xi ħadd u invoka ġinn. Issa ġinn jiena nassoċju ma' dawn l-entitajiet li qed nitkellmu fuqha. Isem differenti naħseb u Issa wara li ġara dil-biċċa xogħol fl-80s, dal-ktieb ġibbenjat minn kollhom kien. Eżempju, l-Iran jaqtawlek rasek barra, l-Iraq jestraduk, Saudi Arabia l-istess, pina tal-mewt. Issa, huwa possibbli li vera tinvoka entità? Yes, jiena nemmen li huwa possibbli għax hija affarijiet li rajt jiġru. Dak li nista' ngħidlek. U kemm hi repercussion kbira? Repercussion kbira f'liema sens, fem. Għax eżempju f'dal-lok mitu 34 ir-ruħ. Sewwa, mela ovvjament il-prattika kienet ħażina. Nerġgħu naqgħu fl-istess fażi li waqajna fiha l-ewwel meta konna qed nitkellmu li inti għandek tuża ċertu affarijiet biex inti tuża ċertu protezzjoni u rispett lejn dak li inti qed tevoka jew tinvoka biex inti jkun hemm ċertu djuwalità bejn dak li qed iġġib u l-esseru uman li huwa inti. Sewwa, hawn ħafna nies li jużaw ċertu tekniki fejn jippruvaw jagħmlu dak li ngħidulu enslaving of the entity. Inti dan huwa ġen tal-moħħ. Meta inti għandek xi ħaġa li hija superjuri għalik u dejjem ħad tkun superjuri għalik din l-entità għax hija xi ħaġa differenti totalment minnek ta' grad għoli li inti qed iġġib f'dan l-eżistenza biex tipprova ġib għajnuna jew inkella forsi knowledge jista' jkun ukoll. Imma blima motu manjera inti tittaħseb jew għattemmen li inti ħatkun superjur għal dik l-entità. Il-prattika tibqa' dejjem hemm. Meta ngħidu li ċertu pajjiżi jadottaw ċertu miżuri estremi, ma rridux ninsew li daw il-pajjiżi sewwa u mhux meta nitkellmu fuq il-popolazzjoni tagħhom ta' għax jiena għandi following qawwi fl-Islam u tinsewx jien x'nirrappreżenta. U barra minn hekk wieħed minn dawk in-nies li għallimni kien bniedem Musulman, wieħed minn dawk l-allima li kelli. Dawn in-nies qed ngħidu dew l-entitajiet l-organizzazzjonijiet jew il-gvernijiet jew forsi anka reliġjon li hemm estrem mhux in-nies nerġa' ngħidlek. Daw it-tip ta' miżuri joħduhom fuq kollox. Mhux fuq biss hekk inti tuża ktieb li forsi mhux suppost, imma ifhimni. Daw in-nies jista' tagħmel xi ħaġa li għalina f'dan fis-settur fejn aħna qegħdin fl-Ewropa narawha trivjali u hemmhekk għalihom tkun xi ħaġa verament kruċjali u tispiċċa tillef rasek. Iġifieri ma nemminx li għax iħabba lil ktieb biss. Li l-Kuran jgħidlek li dak li huwa black magic huwa bbanjat huwa minnu. Biss ma ninsewx. Li jgħidlek ukoll lin-nisa jgħidlek ukoll fuq l-alkohol jgħidlek fuq ħafna affarijiet. Naħseb kollha nafu li daw il-prattiċi ma jsirux. Mela Deuteronomju fil-Bibja. Daqshekk u hemm ħafna iktar. Jinħammu l-infern għax li bess pereżempju dan ajlon naħseb dak kwatin naħseb ma nafx ġeri
Skont Nispera ma tiġix id-Deuteronomju. rasek siħbi. Jiena dik. Jien li kont ħa naqbad insaqsik ukoll. Għax inti l-ewwel qabel ma bdejna nirrekordjaw, Iva. bdejt tgħidilna li meta tiftaħ bib, tiftaħ portal, Iva. titkun taf kif għandek talqu tittarġa talqu Dejjem. warajk. Dejjem. Issa, il-mistoqsija tiegħi, u naqbel miegħek ovvjament, mistoqsija tiegħi ħatmur għax naf li hawn ħafna nies jistaqsu għadi fuq il-Ouija board. Jiena ma tkun żgħir għamilta, ġifieri, ħadmet ma nafx. Għamilta mhux darba u tnej, ġifieri. Jgħidu li n-nies ibeżżawk biha, ħajtek. Għax jgħidu lek tiftaħ bib u ma tkunx taf talqu. Hija xi ħaġa li għandna nibżgħu minnha jew hija ġast logħba. Ma nafx jiena kull ma narħa biċċa bord tal-injam planxett. Mela, meta inti qed tuża ċertu affarijiet biex tagħmel jew tesiġi jew iġġib fir-realtà tiegħek xi ħaġa differenti, dejjem hemm mhux il-biża', imma inti qed hemm ir-riskju. Mela jekk jiena ħanaqbad sikkina u ħanibda naqta'. So qatt ma ġajt sikkina f'ħajti, u mbagħad immur biex naqta' illa ħamun tajjar subajja jew ntajjar parti minn subajja. Ila għala ġarajek. Ġarajek, mux għax is-sikkina kienet ħażina, jew is-sikkina mhux qed tagħmel xogħla, imma xi ma kontx kapaċi jew nafx għandi nagħmel bis-sikkina. L-istess ħaġa hija Ouija board jew inkella diversi affarijiet oħra li tużaw fl-okkult fejn inti ma tkunx prattikat u instwit kif għandek tagħmel b'dik xi ħaġa u il-realtà tal-affari hi li tista' tispiċċa f'sitwazzjoni ma tantx gradevoli. Ġraw dawn l-affarijiet iva. Jistgħu jiġru iva. Qed tilab man-nar jekk minn dak li jkun joħodha bħala ċajta jew xi ħaġa hija nagħmlu Ouija board aħna x'għandna x'nagħmlu nofshom fis-sakra u l-diċaġa tal-films mhux se jiġri xejn. Tajjeb ma ġara xejn sakemm ma jiġri xejn. Ma meta jiġri? X'inhi l-konsekwenza mbagħad wara? Se noqogħdu ngħidu wara għax u le kombinazzjoni u le mhux għalhekk. Imma s-sitwazzjoni tkun li l-verità l-affarijiet jibdew jiġru. Dawn huma affarijiet li jiena rajthom bajnejja, ħantik eżempju wieħed. Ouija ma tantx hija xi ħaġa li naħobb nuża. Sewwa? Biss kien hemm żmien fl-Ingilterra li użajta. Żmien il-bot qed nitkellmu fis-sena 2000. U darba minnhom kien hemm grupp ta' nies u saqsewni isma' ejja nagħmlu waħda flimkien. U għamilniha. U jien dejjem insistejt isimgħu jiġri x'jiġri f'dan il-lat issa li ħanagħmluha, ħadd ma jerħi idejh minn fuq il-bord, minn fuq il-planxett. Sewwa? Tinfetaħ kif għandha tinfetaħ u tingħalaq kif għandha tingħalaq. Ma noħdux dawn l-affarijiet bin-nejk għax inkella jaf ikun hemm konsekwenza. Issa dan tista' tgħid li trid. Hemm min ħajjemnek hemm min le, hemm min jagħmilha għal gost u l-pjaċir, hemm min forsi ħadrink jew tnejn frasu jgħidlek u ħa nipprova x'jista' jiġri. Issa, kombinazzjoni le, inserta kien hemm bniedem li neħħa jdejh minn fuqha. Jgħaddu jumejn, kien qiegħed fit-taksi ma' tfajla, it-taksi wefqet, jaqa' minn ġo s-sit tat-taksi, kombinazzjoni, jaħbad rasu għall-bankina u miet. Kombinazzjoni? Għajdli int. Il-probabilità li dik kellha tiġri hekk għalija mhix kombinazzjoni. Kienet tinbih bħala logħba dik. Let's go. Imma ħafna affarijiet li jintużaw fl-okkult l-lum il-ġurnata jinbijaw bħala lob, tarot cards kemm trid. Minn kollox jinbih. Anke nursery rhymes, ħafna minn nursery rhymes għandhom konnotazzjoni. għandhom konnotazzjoni kbira mal-okkult u prattiċi okkulti. Per eżempju, hemm dik ma nafx eżatt kif tajda, Ring Around the Rosie, xi ħaġa. Ring Around the Garden. X'inhija? Ring Around the Garden like a teddy bear. One step, two step. Dawn huma kollha nursery rhymes konnotazzjoni li nies laqasif mhux huma jgħidu. Nies ma jafux x'inhu ma jgħidu. Bħal maħna konna fl-antik. Naħseb anke f'xi talba għandeku. Anke fl-antik konna ngħidu l-allu ballu. L-allu ballu x'inhu? L-allu allu alla bal. Bal x'inhu bal? Bal huwa Xitan. Dasek kollox. Demon. Missi nies ma jifmux il-konnotazzjoni jew inkella shortening ta' dik il-frażi. Bħal maħna ngħidu wara ġej għal-mewt għalik biex taqlik u biex tixwik. Fimt dejjem hemm u tinsix li l-kliem u din li nies forsi ma jifmux li fil-maġija, il-kliem
huwa paramount. Words carry energy. Il-klim huwa kollox. Għax u bihom inti tagħti l-intenzjoni, fis-settur tal-liġi li jiena nemmen li hemm ħafna maġija, il-klim huwa kollox. Kif inti tiddiskrivi jew inkella tagħti amment ta' sitwazzjoni tista' tik jew verdett jew ieħor. U kull mija kelma. Verbum dej? Caro factum est. Ġveri, anke l-Knisja Romana, taf, il-words have power. Anki dil-ħagġa li ħarqu z-zebbuċ u hekk. Jiena forsi noqgħod naqra attent milli nidħol f'konfrontazzjonijiet mal-Knisja Kattolika għax naħseb wieħed mill-iktar personalitajiet li ikolli clashes. Jien ngħidlek hawn satellita għalik personali. Jiena il-ġurnata ksirt naħseb. Imma ħantikom teorija. Inta għamilt level up iktar minni, jiena għamilt jgħazzaw mappa. Jien ngħidlek li l-Papa għandu ritrattijaj bid-dartboard hekk. U kull filgħodu jitfala waħda, jara fejn ħadd tiġi, illustja f'moħħwa. Imma ħantikom xi ħaġa sa jiena kont involut f'affarijiet fil-ħaden tal-Knisja, mista nidħol f'dettall. Fil-ħaden tal-Knisja fej forsi kont privi għal ċertu informazzjoni li ċertu nies oħra ma kellhomx. Li mi l-iktar ħaġa importanti f'din-dinja, li mi dik the most important, the most valuable currency. Li mi? Knowledge. Le. Information. Laqqas. The most valuable currency hija l-enerġija. All right. Ħabba enerġija. Issa, Minna nimħabba memx. jiena għandi teorija, di teorija bbażata fuq dak li rajt jien, imma teorija hemm barra taf ma żommx sot għaliex ħaddieħor ma rax jew ma kienx suġġett għal dak li jiena rajt. Jiena nemmen li l-Knisja il-quddies isiru dejjem fl-istess ħinijiet madwar id-dinja kollha, għax inti bħala bniedem li tifrekwenta u tmur il-quddies tinżel għal kubtejk, poġġi jdejkek qed tagħti l-enerġija tiegħek volontarjament lil min qed iqaddes. Jiena nemmen li l-knejjes kollha jħarvestjaw, they harvest energy. U dik l-enerġija tintuża biex imbagħad il-Vatikan jew inkella l-istituzzjoni tagħmel dak li għandha tagħmel u toħloq dik id-diversità, dik iċ-change li tittoħroq fid-dinja billi tuża dak li huwa l-iktar ħaġa importanti f'din-dinja li għall-enerġija. Issa meħa jgħidlek tlaqt minn moħħok il-miġnun inċintajt. Jiena ngħidlek li hija ħaġa li mhux hija possibilità, hija veritarja. Tagħmel sens. Ħafna veritarja. U hemm ħafna iktar affarijiet li wieħed jista' jidħol fid-dettall fihom, minix se nidħol fid-dettall fihom u ħanajdlek għalfejn. Jiena kelli il-Facebook pages tiegħi. Żmien minnhom kienu jolqtu 3 miljun ruħ fix-xahar. Darba ktibt artiklu se jinktib xi 300 lezzjoni, 300 artiklu mhux fuqhom. Fuq organizzazzjoni speċifika li għandha x'taqsam fil-ħdan tal-Vatikan li jien kelli parti x'naqsam ma' l-organizzazzjoni u mill-għada ta' dan il-post il-pages tiegħi sallum il-ġurnata ma ħadux ruħ. Ma ħadux ruħ. Issa jiena qed ngħidlek jien għandi malux tal-Vatikan. Għax it-Trengebel milux tal-lejt post fuq il-paġna tiegħi involuta fuq il-Vatikan. Għad għandi l-screenshot. Facebook kitibli għalli għandi l-screenshot nista' nurjulek. Kitibli li I am sharing violence, da ritratt tal-Papa, ġifieri, u li ħaniġib benjat u ħatinala il-paġna. Without doubt. Li jiena mbagħad biex fottejtu għamilt screenshot tagħha u postjajta xogħolta fil-comments. Sawa. Il-post jekk tara l-insights tagħha tara l raw ftit nies. Sejna fil-paġna tiegħi ġifieri jaraw ħafna nies kull post li nitfgħu. Kemm jienu l-udjenza. Għalaqlek l-udjenza. Għalaqlek l-udjenza. Ġifieri di li qed tajt inti tagħmel sens ħafna. U tagħmel sens ħafna dik li għadd ukoll. Li they are harvesting energy, considering li anki l-knejjes dejjem rajt huma mibnijin fuq energy issa qed tajt għandek circuit. Taqsakku.
Nasekku. U mibdin biskop. Geometric patterns. Danna m'hemm xejn li sar kombinazzjoni, kollox inbena biskop. Sewa, infatti hija ħaġa li aħna naraw eżistenza sal-lum il-ġurnata kien hawn ħafna imperi li ġew marru, ħafna tkissru tfarku, ħafna kienu dawk li kellhom ħafna skandli u problemi, ma hemm wieħed minnhom baqa' għaddej daqslik ikun qatt ma ġara ġej. Jiena xtaqt inkellmek ukoll nekromanzija. X'inhi? Nekromanzija l-istudju ta' meta inti qed tinvoka u taħdem mal-mejtin, nekromanzi. Mela inti fil-maġija għandek 3 suġġetti li huma l-echelon, li huma il-pinnacle tal-istudju maġiku tiegħek. Nekromanzi, demonology u seġejja l-ikbar waħda, forsi iktar waħda kontroversjali, resurrection magic. Issa, meta inti tkun il-ħaqda u t-tlieta, sewwa il-piramidu ta' fuq. Dak hemmhekk inti you have accomplished the pinnacle of witchcraft, of sorcery, of occult study. Huma suġġetti for the faint of heart? Absolutely not. Nista' ngħidlek kategorament li mhumiex għal dak li ħajidħol fuqhom jew ħajjiġi involut fihom ħafna jixtiequ imma l-istudju tagħhom u dak li inti trid tidħol fih biex tasal li tkun fimt, prattikajt u sirt adett f'dak l-istudju huwa intrikattiv ħafna, mhux għal kulħadd. In-nekromanzija tagħti ħafna lok għal dak li jrid forsi javvanza fl-istat tiegħu maġiku li jkun qed jaħdem ma' entitajiet differenti. Taħdem mal-mejtin, taħdem ma' xi ħaġa li kienet hawn li tilfet l-animità tagħha u inti rġajt animajta biex taħdem ma' dak li jkun, ma' dik il-ħaġa li qed tipprattika. Meta tajta animajta. Mela, jiena ktibt naqra ħafna mill-affarijiet li qed ngħid ma nistax ngħid, m'għandix għalfejn noqgħod lura minnhom, ma noqgħodx lura minnhom għax huma pubblikati. Ħriġthom hemmhekk fil-pubbliku huma part of public domain miktubin u bniedem jista' jaqrahom meta jrid. Nies li jingħalmuni in-nekromanzija u hemm ċertu entitajiet anka fil-ħaden ta' ċertu organizzazzjonijiet li ġa semmejna fuqhom. Bil-prattika li inti tidħol fiha u ċertu knowledge, ċertu spellwork, inti rnexxilek iġġib lura anke għal mument bniedem li forsi għadda, issa da hemm prattika. Mhux se nitlu fil-prattika u mhux se nitlu fl-etika. Li ġib lura dak il-personaġġ, dik il-persuna li għaddiet għall-iskop li inti tista' staqsi ċertu domandi, u mbagħad terġa' tpuġġiha lura mhux l-istat naturali, għax l-istat naturali mhux stat naturali, ma fl-istat li hi kienet qiegħda ġa fih qabel ma inti għamilt ir-reanimation of the corpse. Sewwa? In-nekromanzija huwa suġġett vast ħafna u jieħu ħafna angoli differenti. Milli tuża ċertu affarijiet li tittakwistom motu manjera forsi kultant mhux daqshekk legali, etika, imma huma kollha jikkonstitwixxu parti minn dak l-istudju u biex inti tilħaq il-pożizzjoni u ir-riżultati li inti tixtieq tilħaq fl-istudju tiegħu tittamilhom bil-fors. Darba rajt storja fejn kien hemm wieħed qajjem il-kelb mill-mewt. U l-kelb ma kienx l-istess kelb skontu. Kien differenti. Mela, ejja nitkellmu naqra fuq Resurrection Magic sewwa. Issa nerġa' ngħidu mhux qed ngħidu affarijiet minn hawn lid-dinja daw. Resurrection Magic jiena nissostjeni, jiena Patrick Gaffiero nissostjeni u jekk il-Knisja tixtieq tikkontradini tagħmilha meta trid fl-apert li huma għandhom organizzazzjoni li jistudjaw din il-prattika intensament. Mela, dana qajjem il-kelb. Ħanitkellmu fuq xi ħaġa jien nemmen fiha. Jiena nemmen li inti reanimation
Sawa li inti tqabbel ir-ruħ mal-ġisem hija ħaġa possibbli. Hemm il-fatturi time, very important is time. Sawa, iż-żmien li inti tagħmilha fiha. Aħna niftakru li l-ġisem jiddikomponi. Teorija minn tiegħi jien ġaħa ngħidlek, u jiena nemmen li hija teorija fis-sod jiena nemmen hekk għax naf li kien hemm ċertu organizzazzjonijiet fid-dinja li meta jiena ktibt fuqha din u rew ċertu interess. Aħna kollha nafu li fid-dinja għaw il-prattika tal-cloning, sawa? U nafu li l-cloning sar. L-uniku ħaġa li għadhom qatt ma nexxilhom jagħmlu hi li jaqbdu r-ruħ u jidaħluha lura fil-ġisem. Meta inti sawa għandek ir-ruħ, il-prattika tal-Resurrection Magic li tik li inti jirnexxielek iddaħħal ir-ruħ li jitidentifika dak li hi kienet assoċjata miegħu. Int ma tistax taqbad ruħ u ddaħħalha ġo il-ġisem ieħor, dik hija possessjoni. Hemm differenza bejn possessjoni u reanimation. Il-possessjoni tissir minn entitajiet li huma differenti u terzi li qed jippossedu xi ħaġa li ġa hija animata. Meta inti qed terġa' tqajjem xi ħaġa li din ir-ruħ m'għadix parti minn dik il-Kostituzzjoni u dik ir-ruħ tista' biss tkun parti minn dak li hija taraf kienet parti minnu qabel. Ma tistax taqbad ruħ u tpoġġiha ġo ġisem ieħor, dik mista teżisti qatt, ma tistax. It's impossible. Ma f'dak il-każ taħseb li ġara. F'liema sens. Għaxu qal li qabel kien f'din l-istorja insomma li rajt kien friendly u hekk dal-kelb u wara li reġa' qajmu. Kien aggressiv totalment differenti. Kifetlek hemm xi ħaġa ma nixtieqx nidħol ħafna fid-dettall fuq għad il-biċċa xogħol għax forsi mhix xi ħaġa li tista' titkellem daqshekk apert fuqha għax hemm ċertu konnotazzjonijiet ta' xi jiġri ma jiġrix. Imma nemmen dak li qed tgħidli mela le, għalhekk għadlek il-fattur ta' żmien huwa kruċjali. Għax inti kif nafu aħna dak li aħna għaw f'dan ir-realm mhuwiex infinit, mhux għal dejjem, ħajdeteriora. Issa aħna tiddeterioraw anke waqt li aħna ħajjin, aħseb wara mejtin. Ġifieri allura Lazzru. Lazzru kemm kien ilu mejjed meta qajmu Kristu. Dik ma naħseb ħajjina ma nafx minix intista kemm kien ilu mejjed. Biss ma naħsibx jiena naħseb li ġranet. Allora f'ġranet naħseb jiena tkun diġà u dak iż-żmien ifhimni ma kellhomx il-friġis. Alright, kellhom it-tums tagħhom imma stil naħseb jien beda jiddikomponi. Allora dan ir-raġa ġie rianimat f'ġo ġisem rotting, ġifieri zombie, allura din ngħidu dak kellu. Hemm teorija li tajt li inti l-ġisem up to 3 days inti għadu qed jiffunzjona. Jiġifieri jiffunzjona f'dan is-sens li għadu qed jikbrulek dwiefer li ċertu partijiet mill-ġisem baqgħu attivi li tgħid ix-xjenza sewwa. Dik ta' dwiefer u tax-xar. Smajta kemm il-darba, imma hemm teorija li għalfejn għax inti l-likwidu jibda joħroġ minn ġol ġisem, ikun hemm dehydration u l-ġilda tibda tirrestrinġi ruħha, allura inti tibda taħseb il-dwiefer qed jikbru li fil-verità. Naqgħu fit-terminoloġija ta' xjenza. Eżatt, mhux hekk xjenza. Issa, inti id-differenza bejn il-ħaj u l-mejjed x'inhi? Naħseb illi għandek ir-ruħ. Għandek karozza vojta, m'għandekx karozza bla magna. Jiġifieri dak li ħadd ta' anima, li ħadd lura s-saħħa jew inkella iġġib lura dak li kien jeżisti qabel fi stat li kien qabel hija dik l-enerġija, dik li aħna ngħidu l-ruħ. Ir-rianimazzjoni qatt saret li taf biha inti. Qatt saret f'liema sens. Mela ara definitely saret dejjem jekk aħna għandna nieħdu dak li għamel Kristu at point value. Parti Kristu ta' ngħid jien. At point value, mela saret minn Kristu. Jiena nerġa' ngħidlek Kristu għalija kien okkultist u mhux meta ngħidu mhux li bentalla, mhux qed nitkellmu b'mod degradanti, imma qed nitkellmu mod ta' bniedem li kien superjuri, żguru mhux forsi, kif dejjem għadna aħna kollha tfal ta' dak li aħna ngħidu Alla, jew inkella greater consciousness, u kien kapaċi jagħmel affarijiet li ma kinux ta' din id-dinja. Daqshekk kollox.
saret fuq affarijiet oħra mhux umani, ngħidlek iva. Alright, le, mhux umani, ħalli ma nidħlux. Meta ngħidu mhux ngħidu annimali. Fuq annimali ngħidlek iva. Nista' ngħidlek mingħajr dubju. U taf bija inti. U naf bija jiena. Fuq uman naħseb jiena il-ċans, għax inti anka fir-Reanimation Magic, meta inti tagħmel meta inti tidħol fir-realm ta' Resurrection Magic. L-istudju tiegħu, parti mill-istudju tiegħu hu li jista' jkun hemm okkażjonijiet fejn l-integrazzjoni tmur ħażin. Għadek kemm semmejta inti. Sewwa? Li l-kelb ma kienx l-istess. Meta inti l-integrazzjoni tmur ħażin, issa għandek problema ta' moralità. Issa x'tagħmel? Mela inti number one għamil xi ħaġa forsi kontradittorja ma' dak li kun xtaq. Mingħajr il-permess, għax inti il-met ma saċtek il-permess. Sakemm ma jkunx kitibilek qabel. Number two, jekk l-affari marret ħażin u jistgħu u ġraw u kien hemm ċirkustanzi, fatturi oħra li marret ħażin, inti il-moralità tiegħek issa xtajlek. Toqtol il-kelb. Problema kbira, le? Ta' moralità. L-ewwel semmejt il-cloning inti u kont totalment insejta. U hija interessanti il-cloning toqgħod taħseb fuqha għax inti l-bniedem li qed jaqbad jagħmel ingredjenti ta' cake. U qed jippretendi li dan il-cake alright ħajħu l-ħajja, mela la ħajħu l-ħajja. Ngħidu mela jien għamilt karozza. Imma driver ma nafx nagħmlu, ma nistax nagħmlu xi driver huwa bniedem. Da driver minn fejġi biex ġie animat dak il-ġisem ta' bniedem klonjat. Li x-xjenza jew dawn in-nies li qed jippratikaw il-cloning qed jisperaw li ħajamlu u li naf b'fatt ta' ċertezza i li jista' jkun hemm mod u maniera jsir harvesting of souls. Sewwa? Issa meta inti jsir il-harvesting of souls, inti se taqbad id-digital imprint, sewwa taqbad il-ħaġa li din qed tiġi rikonoxxuta minn dik l-enerġija l-entità li kienet qiegħda ġo fija, mela inti taf, mela dan il-ġisem ħajjiddeteriora. Ma jekk jiena nista' niħħarvestja dik l-enerġija, mela jien nista' lilek nanimak meta nixtieq jien. Għax darba li jien għandi l-ġisem il-klon jista' jiġi miżmum preservat għal ċertu ammont ta' żmien. Jista' jkun li jitlef minnu meta pereżempju jekk jerġa' jipprova jagħmel il-biċċa xogħol naħseb ħajtlef ħafna minnu li jkollu. Jew xorta jaqpa' bħala integru. Ħaġa oħra li hija interessanti knowledge mela dak kollu ma jenet nieħdu ħaġa oħra jiena ktibt fuqha kienet il-birth program jien ngħidilha, it-twelid. Hemm min jemmen sewwa li aħna nitwildu b'mod totalment ta' bioloġija. Mela raġel ta' mal-mara sar lat u għamlu baby. Il-baby twilet u ovvjament kif tgħidilna kif twilet bir-ruħ u mbagħad għandu l-moralità, għandu l-kuxjenza, and so on and so forth. Jien nemmen li kull bniedem minħabba jien nemmen fir-inkarnazzjoni, jien nemmen li r-ruħ terġa' titwilet u terġa' tiġi jew f'dan l-istat jew fi stat ta' livelli ieħor avvanzat. Li r-ruħ tkun għażlet id-destinazzjoni tagħha u dak li tixtieq tagħmel minn qabel. Bħalma jien nemmen kontradittorja ngħidlek imma fl-apert ktibta di li meta inti jkun hemm mhux bil-fors tinsix li jista' jkun hemm problemi mediċi, sewwa? Imma jien nieħdu l-problemi mediċi u nħalluhom apparti għalissa. Li meta kultant ma jkunx hemm sitwazzjoni fejn dak li ġara mar a terminu jista' jkun li aħna hemm dak li aħna ngħidulu l-kill switch li inti kapaċi tittermina ħajtek mod volontarju mhux qed nitkellmu suwiċidju hawnhekk, mod volontarju smajt fuq għali. Billi tieqaf teżisti. Dasek kollox. Issa, jista' ikun li inti jekk inti ġa għext ma nafx kemm il-ħajja, immaġina kieku dan din il-font ta' knowledge
tagħmel download. Sewwa meta hi daħlet fil-ġisem li tixtieq tebita fih li ħajkollha mela din it-tarbija. U tagħmel download dik l-informazzjoni kollha ta' ħajjit kollha differenti għal ġo dak il-moħħ. Esplodi. Literalment. Użgu. Ma bil-fors li hemm xi ħaġa aktar Esu u format. aktar elaborata. Esu jifformatjalek Nżomm l-affarijiet li jmexxu da u mbagħad kollox l-ewwel mill-bidu. semmejt id-deja vu inti wkoll. X'inhi hija kombinazzjoni deja vu hija il-moħħ qed jiġi suġġett tal-affarijiet li qed jemmen fihom li ma jeżistux, qed jesaġera, qed jaħseb, qed jimmaġina. Imma kemm il-ħaġa ħanpoġġu taħt id-diskritt ta' immaġinazzjoni allura? Ekku. Kollox? Jiena pereżempju deja vu tiġrili. U kombinazzjoni kienet ilha ma tiġrili u ġrat l-ġimgħa l-oħra kombinazzjoni del-deja vu. Rajt stampa quddiem għajnejja u ġifieri I was aware of the moment ġifieri, kont qiegħed fuq ix-xogħol kombinazzjoni. Kont qiegħed meeting fuq ix-xogħol u nara stampa quddiem għajnejja li għaddi familjari u f'ġo moħħi in real time għattissa dak ħajajtek. U għala. Issa jiena naf li rajt fuq għad-deja vu li inti tista' tkun kimika ġol moħħ li dina iġġalek isa taħseb li inti tiġa rajta, imma allura kif jiena kont tiġa antiċipajt x'ħatajt. Eżattament. Fimt? Ġifieri dina mhux irrealizzajt wara, jien irrealizzajt qabel ma ġrat. Ġifieri dik id-deja vu l-ewwel semmejt għandi kun qabel ma bdejna għal x'ismu. Dika taħseb li hija xi memorja minn Naħseb wara tagħmel dik il-pittura u tikteb għandna messaġġ. L-aħħar pittura l-għamilti. X'tal-bliħ dik? żomma x'ma fimtekx. Il-pittura l-aħħar waħda l-għamilt u ktibt il-messaġġ il-mintajta. Bad ħadet għalija. Issa norik. Ma fimtekx. Għamilt pittura, ktibt messaġġ u l-persuna ma diċ tkellimni. Imma L-għada. għax il-messaġġ kien ġa indikattiv ta' xi ħaġa minn qabel. Le, assolutament, naħseb li kien messaġġ tajjeb sabiħu. Imma illum kif qed ninterpretaħ il-messaġġi għalija. Fimtek. Isek ġa kontrajt l-iżvilupp ta' kien se jiġri minn dak il-messaġġ. Reliving the occasion. L-outcome tiegħu eżek kont ġa. Ma jista' jkun forsi dak tkun immaġinajtu, ma jiena li qed ngħid jiena hija li jiena bħalissa tinħares hekk lejk ta' parsi hekk u qed int ħatajt xi ħaġa issa dak ma tiex. U tant tiġbjani. U jiena ġo moħħi ngħid Petrik ħajajt hekk li għandu laċċ. Taqbeż inti u tajt għandi laċċ. Inti awtomatikament dak li tibda tajt dik hija pure deja vu. Ma kemm il-darba ġratilkom li forsi tintaqgħu ma' bniedem qatt ma rajtuh jew taħsbu qatt ma rajtuh f'ħajjitkom u tħoss ġo fik li dal-bnedem inti kont tafu qabel. Ejja, 100%. 100%. Jista' tkun persuna mat romantiku, jista' tkun persuna personali. Jista' tkun post. Li tmur f'post li qatt ma kont inti fih u tirrealizza li inti dal-post tafu. Jew taf affarijiet fuq dal-post li ma tistax tkun tafu. Mingħajr ma inti qatt kont hemm. Jien ġrat li qed nara programm ili nsegwih naħseb 20 sena qabel kien jismu Voyager illum sar jismu Freedom. Nisir kun nhar ta' tnej. U da kien hemm programm fuq Sintra, Portugal. U da qegħdin narawh kien mara ħdejja fuq is-sofan. Da Sintra qatt ma smajt bih dal-post. U kif rajtu dal-post hekk ġab drone footage minn fuq u ġitni l-kelma ġo moħħi Sintra. Hekk. Ġitni l-kelma ġo moħħi Sintra. U l-mara t-tela Sintra, t-tela ma nafx għalfej, t-tela ġitni dil-kelma f'moħħi. Beda l-programm u da, insomma, il-prezentatur għal da post Sintra mara ħarset lejek fis-sob taf, paspeċi. Għamġek. U bdejt nid-diskrivi laxem, anke għax imbagħad ovvjament il-kamera minn niżlu dal-post u bdejt ngħidilha t-tela hemmhekk u rajni. U kien. U l-mara għalt ma daġi li mort t-tela qatt ma mort il-Portugal għadni s'issa. Jiena nemmen fiha deja vu, ġifieri. Nerġgħu ngħidu hija suġġettiva dak li jkun u xi jemmen u ma jemminx. Imma naħseb hemm ħafna nies li anka jekk ma jemnux xi darba oħra ġew f'okkażjoni fejn jgħidu ma dal-persuna nafu jien. Jew dal-post ġa kontaw. Birko, meta tajna l-ewwel darba jena u kita u kien tajna.
U Mirko ħaseb li nafu xurxin. Għadu kam Żmien jgħallinna huwa, kombinazzjoni. Klikjajna jena, u anki inti tal-ostja. Eżattament, thank you. Le, għaxe, jena nemmen illi, jena nemmen illi aħna nħossu l-ora sta xurxin. Ekku. Jena bniedem bullshitter u daw l-affarijiet mill-ewwel nħossu u bniedem jimbuttani mill-ewwel. Jena straight at night, ġili għabat juġani dari qoddim ċertu nis. Vibrational frequency. Ekku. U mbagħad hemm ċertu nies illi l-preżenza tagħhom biss l-ewwel semmejtlek healing. Iva. Ma jaħal ma ngħidux il-kelma healing għax forsi tifhimni li qed tifejjaqni. Ekku. Imma l-preżenza tiegħu tant hija pożittiva, tant hija mdawla Telefak. illi nħossni aħjar, meta anki sempliċement fil-preżenzja ta' dil-persuna. U hemm numru żgħir ta' nies Maltin illi jiena nħossni komdu magħhom f'dan it-tip ta' mod illi jkolli dik ħanajtek connection ulterjuri, mhux ejja, ulterjuri. U ħanajdlek, nerġa' lebda disrispett li għad, imma sewwa tgħid, dawk in-nies illum il-ġurnata jħossok tajjeb madwarhom saru ftit. Ftit. Issa ovvjament aħna kull tip ta' ideoloġija differenti li għanna, imma fl-istess ħin naħseb li hija wkoll ideoloġija li tikkumplementa. Ħafna nies illum il-ġurnata ma jifhmuhiex, mhumiex qegħdin hemmhekk għax il-vibrazzjoni tagħhom hija totalment materjalistika. U meta inti tkun qed tivvibra f'ċertu mod li l-affarijiet ta' madwarek li huma biss dawk l-affarijiet li tista' tħoss qed jagħmlu sens għalik. Ma tistax taqbel ma' nies li huma l-elevazzjoni tagħhom hija ulterjuri minn hekk. U ħafna nies sfortunatament li jieħdu dak li aħna, nerġa' ngħidlek għax alla volja forsi it-twemmin tagħna jew inkella l-prattika tagħna hija differenti, xorta hemm ċertu integrazzjoni bejn dak li aħna nemmnu, u hemm rispett, integrazzjoni u hemm fundazzjoni li hija probabbilment l-istess. Imma daw in-nies ma jifhmuhiex għax jużaw il-ħaġa ta' spiritualità jew inkella okkult jew daw it-tip ta' affarijiet bħala fad, bħala mod kif huma jistgħu jisab għandek badge qed tilbisha biex tiġbed l-attenzjoni. Dak kollox. Imma dawk in-nies biex taqbel. Għax kif qed tgħid int, dan bniedem fals, ħadħossu minn 7 mill-bot. Mill-ewwel. Speċjalment li qed tkun elevat. Xommu daqs ħarja f'kantoniera. Literalment. Meta tiġi mbagħad kif naqbad ngħidlek. Jisa xi ħaġa obbligatorja, xi ħaġa hekk tinbidel l-affarijiet, jiġi iktar materializmu u affarijiet oħra kif qed tgħid inti, imma l-ideoloġija hija xi ħaġa oħra, mbagħad l-ideoloġija bħalma inti għandek dik l-ideoloġija, kejt għandu ideoloġija, kejt ġili qas naqblu bejnietna. Jibda li La, ma mhux għax ma naqblux bejnietna għax jiena naħseb when you boil our ideologies, different ideologies, alright, inti tal-label jaħħa taħt isem Luciferian, jiena forsi What's in the name? What's in a name? Fimt kif ngħidejjem jien. Jien l-ideoloġija tiegħi meta nqabbilha ma' tiegħek, jien Luciferian allura, fimt? Anki. Fimt, da. U jien nemmen fl-aljeni. Mhux hekk niġu. Fimt, ġifieri da fil-verità what's in a name kif qed tgħid inti? U hemm ir-rispett reċiproku, jiena m'iniex għax jien qatt ma kont membru tal-ebda klabb, forsi żgħir kont membru ta' klabb. Illum il-ġurnata jien ngħid li kont membru ta' klabb until the age of reasoning. Kif bdejt moħħi naħseb indunajt li isma' dali qed tipprova it-tini li tbellali li tindoktrinani bih ma jdoqx għal widnejja, mhux għax jiena forsi jiena minn dejjem kont rebellus. Imma jiena ngħid, alright, jekk inti qed tgħid li hemm dan l-Alla u ħallini fil-libertà tani il-free will, tani moħħi biex nużah. ħallini ħanużah, mela allura ħallini t-tinix limit lejli, mela ħallini ħanaħseb, ħallini ħammur beyond the lines, sawa ħalli jiena qatt ma nagħlaq bibien u ngħid isma' le dak ma nemminx bih, dak ma jeżistix, dak fimt. Jiena tibta bniedem illi dejjem inżomm għajnejja miftuħin, dejjem irid nitgħallem. Ma nagħlaqx bibien, qatt ma ngħid isma' le dak mhux possibbli. Jiena ngħid illi x'naħseb jien mhuwiex possibbli, imma I keep an open mind. Mhux hekk.
U dejjem suġġett li tbiddel femtek. Żgur. Dejjem titgħallem, Mhux hekk? Dejjem qed titgħallem. fuq li kollha. Fimni konna qed nitkellmu fuq l-iskrutinija sewwa. Naħseb ma nafx. Naħseb ma hux ħadd iktar skrutinat milli jien f'dal-pajjiż Bla mhux dubju. forsi. Sewwa għax tħall f'kafetteriji fejn għandna jroddu s-salib kif jarawni. Alla melux kont miexi għandna f'post nominat kien hemm wieħed isimgħu jgħid ajma ħej il-kappillan. So, ġifieri. Father Joe Borcia jaqlali. Speċjalment wara l-programm ta' TVM. Beħed Timon jena, ma għalalekx Timon tix, ma għalalekx u kolta. Minu? Father Timon, xismu? Timon, ma nafx minu Timon. Stess u kolda, semmina fuq l-RTK. Le tajjeb, le, zommu għadik il-spot, ma rridix. Kundu paċenzja bija ġifiri, by all means. Imma kif ettejtu? Ma importanix jgħid ħaddieħor U le, Alla ħares toqgħod sejrek, Alla ħares. Lussja, jena ma l-ex tfajla li kelli ħadd ma ġi waqafni xi ħadd la fit-tajjeb u laqas fil-ħażin. Però meta kont waħdi waqfuni fil-ħażin. Però aktar waqfuni fit-tajjeb tax jgħidu li nitgħallem ħafna aktar affarijiet mill-podcast tiegħek. Mhux hekk. Imma dik il-ftit sibta, dik il-naqra li ġejdu la kienx minn għalik li inti titkellemek fuq Alla. Sfortunatament li ngħixu f'pajjiż u again mhux kritika għax aħna ma nxqraw biex nikkritikaw imma ir-realtà hija realtà. Ngħixu f'pajjiż fejn il-bniedem jisu il-maġġor parti jieħdu gost. Meta jaraw in-nies flok javvanzaw jew jagħmlu xi ħaġa tajba jew inkella jipprogressaw f'dak li huma speċjalizzati fih. Jarawha bħala sfida, bħala trett. Bħala trett. Flok jarawha bħala xi ħaġa, jiena meta nara xi ħadd lilkom, ħadd ieħor, nies li tista' titgħallem minn għandhom. Kulħadd jiftaħlek bib differenti, tieħu gost. U titgħallem u tara x'hemm biex inti tista' dejjem tavvanza. Imma għandna hemm din li ngħid ħaġa ġo nies kultant. Li flok jgħidu bħal meta naraw nies sejrin tajjeb, u flok ngħidu illa x'karozza sabiħa xtara, kemm ħadem ħanamel bħalu, min jaf kemm bih drogi. X'inhi di mentalità li mhijiex progressiva u għalhekk għaw bqajna meta jidħol l-okkult, meta jidħol l-aljeni, meta jitlu suġġetti li huma taċi, bqajna b'ħafna nies li baqgħu ħafna ġaġmenti li ridu bil-fors jgħaddu opinjoni li m'għandix taqsam xejn ma dak is-suġġett li inti titkellem fuq. Literalment. Imma r-ridikolazzjoni ġejja mill-ignoranza. Mill-ignoranza. Mhix ġejja mill-intelligenza. Xek, għax jaddas rasu ġorramel jienek ngħid dejjem. Jaddas rasu ġorramel, allura dak li għaddej fuq rasu li qiegħed hemm taħt, għalih għax ma raħx ma jeżistix. Naqbel miegħek, imma naqgħu lura fuq biċċa xogħol oħra u kif qed ngħidu mhux se nsemmu smijiet, imma kultant ċertu nies ma jgħinux lil dak li jkun, ma jgħinux lil dak is-suġġett. Nieħdu l-okkult pereżempju, meta int għandek hawn Malta nies, issa jien smajt nies li qed jiġu mela daw jiġu ċarġjati ċertu ammont ta' flus taħt pretenzjoni li ħajsibu il-paċi interjuri u jgħidulhom biex imorru bi gverta u jintefgħu taħt gverta u dak l-istat ta' meditazzjoni daw ħajsibu their higher self. Umbat jiċċarġjak, skużi ta' mela mhux tal-li qed iddawwarni dawra ta' Ġesu Kristu, ma qed toħodni għall-iblaħ. U mhux ignoranti, ma jiddispjaċini għal dawn in-nies li jaqgħu għal dat tip ta' ħaġa, jew inkella jkun hemm nies li hemm barra qed imorru jippruvaw juru fis-siti tagħhom soċjali li huma jistgħu jkunu ta' differenza l ħaddieħor billi jippropagaw li forsi jistgħu jagħmlu ħaġa jew oħra fir-realmi tal-okkult qed nitkellmu. U mbagħad ifittxu validazzjoni, mela inti tfittex validation minn daw ix-xarlatani. Ma tagħmel sens, qed twaqqas suġġett totalment għannejk. U din hija problema oħra li nsibu li mhux talli għandek dak il-bniem dubju sem barra li għandu kull dritt. Jiena nirrispetta l-opinjoni ta' kulħadd. Għandu kull dritt ikollu l-opinjoni tiegħu, imma meta għandek nies minn ġewwa li qed jippropagaw li qed jgħidu li daw huma hekk okkulti u healers u mediums u seers u ma nafx ma jagħmlu xi jagħmlu jkellmu lix-xitan. Jagħmlu żjed. Insomma għandna private audience. Mbagħad skużani ta' mhumiex kapaċi għal ħara, ta' mhux qed jgħinu lil ħadd. Għax they give a bad name, a very bad name to the whole scene. Lilna forsi lilkom fis-settur tagħkom u l-ħadd ieħor li jipprattika affarijiet li mhumiex mainstream.
Xtaqt nistaqsi ħaġa u nsejt l-ewwel, nistaftakar. Daw li jisimgħu eżempju xi ilħna jew jaraw xi apparizzjoni ma mhux ta' xi oġġett, apparizzjoni ta' xi ħaġa oħra. Sewa. Eżin kif naqbad ngħidlek. Xi ħaġa blurred eżempju. Fimt? Imma jisimgħu xi leħen ukoll hekk. Jista' jkun li jkun xi ħaġa black magic jew hekk. Mux black magic, xi ħaġa manifestazzjoni kattiva. Bil-maġija jista' jsiru ħafna u ħafna u ħafna affarijiet. Biss meta jiena pereżempju tkellimt fl-apert fuq l-eżorċiżmu, sewwa? Huwa studju li l-Knisja stessa tgħidlek din li number one tidentifika bejn mart mentali u dak li huwa veritarju. Inti ma tistax taqbad u tissuġġetta lil xi ħadd għall-eżorċiżmu meta forsi dan għandu bżonn għajnuna psikiatrika għajnuna għax il-moħħ mhux qed jaħdem sew. Ma tistax fl-istess ħin imma mbagħad tgħid li dan huwa hekk bil-fors u l-affarijiet li qed jara mhumiex veritarji. Allura l-istess ħaġa meta tiġi għal dawn in-nies li forsi ifhimni. Meta bniedem jagħmel att ħażin, jispiċċa l-ħabs u jibda jgħid li qed jisla' xi xtan qallu, dawk ma nemminhomx. Sewwa dak leħen li qed jisma' leħen tal-avukat tiegħu jgħidu biex jgħid in-nies li għal xi xtan qallu ħalli jsib mod umaniera biex imur alla Frankuni. Hekk qed jagħmel dak. Imma jista' jiġri, jista' hemm każ fejn bniedem jara u ikun hemm każ fejn jinstemaw affarijiet li huma veritarji, jkunu verament qed jiġru. Mela m'hemmx hawn ħafna każijiet dokumentati hawn Malta, ifhimni wara kollox, kemm hawn postijiet li huma vera haunted, li kien hawn stejjer kbar fuqhom, li ġraw affarijiet li qatt ma ġie identifikat il-pont ta' referenza tagħhom. Għandna ħafna ġodda l-pajjiż. Jismajt kas ta' changeling ukoll ma konx naf li hawn Malta teżisti wkoll il-ħaġa ta' changeling kienet vera stramba. Ma kont naħseb li xi ħaġa barra minn dal-pajjiż. U fejn ġrat kemm il-proċess? Kalkara smajt. Ma nafx hekk hux vera jew le, ma għas il-kelma changeling ma. Ma tantx hija kelma li ħassib fil-mainstream. Bidel it-tarbija, mhux changeling, imma wara sirt naf x'inhi changeling. Fimt? Xi ħaġa stramba. U smajt każ ieħor fejn l-lom qatlet it-tarbija, ma nafx hekk hux vera, nix nidħol fiha dik. Le, mhuwiex suġġett sabiħ laqas, imma hemm ħafna episodji ta' ħafna affarijiet. Jiena meta ġejt lura Malta fit-2015 kelli l-pjaċir li npoġġi bil-qiegħda ma' bniedem ma' preżentatur nominat ħafna. Sewwa mhux se semmi ismijiet kif għandna ma mhux se nidħlu fid-dettall ta' ismijiet, imma dal-bniedem xtaq ikellimni fuq l-okkult mod li kellu f'moħħu jixtieq jagħmel programm. U għamilna 3 sigħat niddiskutu, l-uniku dispjaċir li għandi li dik id-diskussjoni li saret ta' dak 3 sigħat qatt ma ġiet irrekordjata. Għax jagħti l-każ li dal-bniedem mhux ħafna żmien wara ma komplix jippreżenta fuq dan il-programm u dal-programm sfaxxa fix-xejn. Imma meta tisma' l-esperjenzi tiegħu ta' meta hu kien investiga l-okkult, tinduna u da qed nitkellmu ġejja minn bniedem dira minn kollox. Sewwa għax xogħlu dak kien li jinvestiga u jġib to the forefront il-poplu Malti diversi suġġetti. Meta tisma' l-esperjenzi tiegħu ta' affarijiet li ġew fil-paranormal, fl-okkult, so on and so forth, tinduna kemm ma tistax bniedem jaqbad u jgħid li dawn huma affarijiet li qatt ma seħħu. Għax daw seħħu quddiem nies li mhumiex kredenti, dan hekk taqbad jien naqbad bniedem u dan affissat fuq l-okkult. Iffissat fuqi, li kull ma ħanajdlu jinbibja, jekk ħanajdlu da pjanu ħajola, ħajemmen li pjanu ħajola. Imma jekk inti jiġi bniedem li ma jemnekx minn xejn, li mhux influenzat, li minti m'għandekx l-ebda mod u manjera ta' suġġettività fuqu, u mbagħad jemnek, hemm differenza. Daħlet inna mistoqsija. L-kombinazzjoni kienet qiegħda bħala point ġo moħħi biex insaqsijlek x'taħseb fuqha wkoll. Tara d-deja vu ħadmet. U vera rajt d-deja vu? U tagħmel sens għax l-istess mistoqsija illi anki jiena ilha tberren ġo moħħi. Meta ngħidu a haunted place. Post huwa haunted. Haunted minn xiex? Minn min? Minn persuna li mietet ġol post jew minn entità oħra
Ngħidu la demonija kajdila li trid u x'hekk kienet il-mistoqsija Mirko. Jiena l-inqas dik kont ħansaqsi. U konnessjoni tas-salfa wkoll. All right, musta dik nsaqsu l-uktar tard fil-fatt, fil-każ. Kieku mitċaħat hemmhekk b'mod violenti pereżempju, jew ħanajdu suicidju pereżempju. U hemm haunting ġo din id-dar. Sawa? It is the residue of the action which is negative or the actual spirit jew the soul of the entity of the person which died. Jena ma nemmen. Sorry, għatta bl-Inglis, imma Ismani, l-Inglis il-forta tijaj. Le, ma ekk isni kont naf nesprimi ruħi. Meta jent għandek post li huwa haunted, hemm ħafna tipi diversi ta' haunting, mela, nieħdu l-ewwel każ ta' fejn inti qed tajt din id-dar ġrat xi ħaġa ħażina, mela, mewt ta' tarbija, mewt ta' persuna, u li l-ispirtu ta' dik il-persuna, dik il-tarbija, dik il-persuna li kienet tabita hemmhekk, sewwa ma straħitx minħabba li ġara xi ħaġa u forsi iż-żmien tagħha ġie maqtuħ qasir minn eventwalità jew sitwazzjoni li nstabet fiha. F'dak il-każ jista' jkun li r-ruħ, l-ispirtu, jibqa' jidher għax hu jixtieq li ssir ġustizzja fuq dak li seħħ. Jista' jkun li ma forsi għadu m'għaddix għan-naħa l-oħra minħabba dawn l-implikazzjonijiet. Ma nistgħux inħaltu biss possedut. Sewwa, f'każ ta' possessjoni kif isejħula demonika, fejn inti għandek forsi persuna li ġiet posseduta, qiegħda tabita ġo post u jibdew jiġru ċertu affarijiet totalment differenti minn meta int għandek post fejn ġrat traġedja u baqgħet spirtu li qed jabita hemmhekk minħabba l-eventwalità li seħħet u hemm raġuni għala u jridu jsibu l-mistrieħ. Waħda m'għandha xejn x'taqsam mal-oħra. Verità li l-post huwa it-tnejn klassifikat bħala haunted, imma l-occurrence, ir-raġuni il-għala hija verament differenti. Imma ġifirinti allura tajt illi jekk persuna mietet b'mod violenti ngħidu hekk, eżempju. It is the actual person, jarruħ jew l-ispirtu għax Jiena nemmen li jekku. U ħafna drabi jiġru ħafna affarijiet li jkunu qed jindikaw li dik il-persuna li kienet involuta fi traġedja f'dak il-post ikollha informazzjoni li tipprova tgħaddi lin-nies li hemm f'dik il-ċirkustanza biex forsi tiżvela dak li ġara lilha u ssib is-serħan. Possessjoni ħaġa differenti. U l-possessjoni tista' tiġi minn ħafna affarijiet differenti, jista' jkollok lok ta' abbuż li ovvjament jiftaħ portal għal possessjoni, jista' jkollok fej bniedem minnu nnifsu xtaq jew irrid li din isseħħ. Nafu b'każ Birkirkara. Xi 40 sena dan dal-każ ilu għaddej fejn marru xeba eżorċisti kollha ta' gratoli minn hawn Malta ħadd ma nnexxielu jagħmel xejn. Fejn din mara posseduta mill-bona volontà tagħha. Jiġifieri hija konxja u taf f'liema stat qiegħda u m'għandha l-ebda volontà li toħroġ minn dak l-istat. Għaliex? Ifhimni, jista' jkun l-integrazzjoni kultant fl-istat li dik il-persuna llum il-ġurnata tinstab fiha hija xi ħaġa li jitħoss mhux qed ngħidlek li hija attwalità, li qed tħoss li hija benefikarja għaliha. Issa, ir-realtà ta' dik is-sitwazzjoni jien nista' ngħidlek biss li din is-sitwazzjoni ġiet preżentata lili xi żmien ilu. Meta jiena offrejt l-għajnuna, il-Knisja ma riditx li jkun hemm integrazzjoni jew inkella li jkun hemm sitwazzjoni fejn jiena u din il-persuna nintaqgħu. Kien hemm każijiet oħra l-isptar fejn daħlu nies taħt każ ta' possessjoni u l-istess il-Knisja qalet u riedet għamlet minn kollox li ma jkunx hemm
possibilità li jiena nkun nista' ikolli intervent jew nkellem il-dawn in-nies. Provajt niltaqa' ma' persuna biex nieħu intervju fuq hekk, jiġifieri. U dil-persuna. Aha. Persuna posseduta? Posseduta. All right. It-sija ta' wieħed nafu, jiġifieri, ma maċċettax. Ma ċettax? Ma ċettax. Qed nitkellmu fuq l-istess persuna ta' Birkirkara? Ma nafx. Imma jiena għandi ħafna mistoqsijiet jekk ikun hemm ixi ta' preżenti dak il-ħin għandi ħafna xi nsaqsih. Regardless mhux għax disprizz jew xi ħaġa, imma kurżità. Din naf li jagħmlu għall-Vatikan. Jiġifieri hemm bniedem ilu hemmhekk mill-80s li saqsuh il-domandi biex jaraw x'hemm bin-naħa l-oħra, issa ma nafx hekk. Bniedem possedut li qiegħed fil-possessjoni tagħhom. Possedut qiegħed fil-possessjoni tagħhom il-Vatikan. Hamster. Li hija kontradittorja fiha nfusha. Hamster, mux għaddur fuq rota. Dak ta' il-propja tal-film ta' The Exorcist li ħadu l-istorja minnu, dak jaħdem ma' NASA. Għadu monitorjat sallu. Għax milux rajdu Ma tissorprenduni xejn, jena il-website tiegħi ġiex website sem waħda li huwa ovvjament bażata fuq il-Knisja Luċiferjana, u mbagħad għandi oħra li huwa bbażat totalment fuq l-okkult. Xi ħaġa li jiena għamilt kont fittixt li nagħmel distinzjoni bejn waħda u oħra biex ovvjament fuq il-Luċiferjanizmu dak li mill-bniem huwa mainstream u forsi jibża naqra mill-okkult ma toġbu l-ideoloġija Luċiferjana. Isib li hemm sit fejn jista' jara jew inkella jintegra ruħu u jitgħallem iktar fuq dak is-suġġett. Imma għandi, ġifieri kull sistema li jien għandi mibnija għandha il-back-end. Il-back-end ifisser fejn inti għandek kollox immonitorjat. Issa jien għandi sistema ta' posta li jitajdli minn fejn daħlu n-nies u mhux tal-li tgħidli minn fejn daħlu n-nies, tal-li tippinpointja eżattament il-lokazzjoni minn fejn tħalt. Dis-sit ibbombardjat kemm il-darba daħal il-Vatikan u jgħidli eżattament mill-liema parti tal-Vatican City dawn in-nies daħlu. Ġifi dawn l-affarijiet ma tissorprendini xejn. Yes, il-Knisja timmonitorja ħafna. Huwa fatt biex għandu taddaħ imma it is comical meta huma joħorġu b'mod u maniera jgħidu pereżempju le possessjoni teżisti ma mhux daqshekk u le ma noqgħodux beżaw in-nies, so on and so forth. Imma fil-verità u meta jitkellmu fuq l-okkultu tisma' n-nies hemm barra jitkellmu tismagħhom assisin fimt jippruvaw to downplay it and downgrade u l-affarijiet kollha għal xi ħadd li ma jemmix daqshekk vera interessati. Vera, biex iżommi xi ħadd taħt. Naħseb fl-interess tagħhom li ebeżżaw in-nies. Il-beża huwa faċli. Dejra out of business. Il-ġenna u l-infern. U daw l-affarijiet kollha li huma jsemmu jekk huma stati ta' elevazzjoni jew inkella degradazzjoni, ma naħsibx għandek bżonna bħala xi ħaġa biex beżza n-nies. Għax inti n-nies ma tridhomx beżana. Nies tridhom anzi miftuħin ħalli jitgħallmu. Il-biża mhux se tħallik titgħallem, tħallik servili. Il-fatt li inti żommhom servili ħażommhom stupidi. U ma mhux min ikun ippossedut mhux iddiżinjat biex iweġġa' lin-nies imma biex iwassal il-messaġġ. Dik hija osservazzjoni verament brillanti. Bis hija osservazzjoni li se tismagħha minn ħafna nies. Ma tantx ifhem meta nkun qed niddiskutu fuq dal-affarijiet ma' nies li ma dakx ma jkunu xettiċi u hekk jgħidu dak kollu ġen tal-moħħ da. U l-għatta inti ħanajdilek it-talija ta' Birkirkara għax kien avviċinani xi ħadd. Ngħidlek storja, di naqra taf tolqot naqra il-musmar fuq rasu. Dil-persuna li qed nitkellmu fuqha magħrufa sew u magħrufa li hawn Malta kif qed ngħidu. Long standing 40 sena posseduta jemmen għalija deret anke fuq programm popolari ħafna u Malta ta' preżentatur popolari u ġraw ħafna affarijiet. Hemm dil-persuna kif qed ngħidu jaraw affarijiet mhux normali jiġru anke madwarha. Hemm okkażjonijiet fejn kien hemm ċertu affarijiet li ġraw lir-raġel tagħha u so on and so forth. Mela dina is-sitwazzjoni tagħha mhix xi ħaġa tal-ġurnata jew tnejn hija xi ħaġa long standing. Barra minn hekk dil-mara tidher li hija at ease litteralment bil-kondizzjoni li tinsab fiha. Almenu wara 40 sena nassumi li it becomes part and parcel dak li tkun. Għax mhux qed tiġġildilha. Mhijiex qed tiġġildilha, jiġifieri ma tixtieqx li hija sitwazzjoni fejn inti l-eżorċiżmu, speċjalment dak li tagħmel il-Knisja,
huwa problematiku għax huwa jipprova b'mod forsabbli, sforzat li inneħħi dak li inti għandek residenti fik minn ġo fik. Mela inti ħatoħloq problema ħafna drabi anka mentali lis-suġġett fejn anka kien hemm dokumentat da li mietu n-nies a konsekwenza tal-affarijiet li huma jagħmlu. Issa dil-persuna kif qed tgħid inti xtaqet twassal li messaġġ. Sewwa? U kien hemm ċertu nies li huma madwara li kienu ġew qalu l-isma' dil-persuna għandha messaġġ għalik tixtieq xtara, tixtieq x'tiġi involut. U kien hemm nies ukoll kultant naħseb li forsi kienet ploj min-naħa tal-Knisja biex jaraw jiena r-reazzjoni tiegħi x'kienet se tkun. Li speċi ta' qalu imma sma' u dina veritarja kollha kemm hi. Il-Knisja qalet li dina avviċinatek u inti irrifjutajt li tgħinha. Ir-risposta tiegħi kienet faċli, nara jiena qatt ħadd ma avviċinani u kieku qatt din ġrat jiena qatt mi se nirrifjuta lejn il-ħadd. Għattilom ma jenamlu bieċa xogħol. Għattilom hekk intom daqshekk, intom konfidenti daqshekk sewwa, sabattu l-eżorċisti kollha tagħkom, kollha mortu. Kollha ħarġu minn hemm u ovvjament skonfitti. Għalija skonfitti għax ma nexxilkomx tagħmlu dak li intom mortu hemmhekk primarjament biex tagħmlu. Għattilom jiena jekk intom qed tgħidu jiena qatt m'offrejt għajnuna tiegħi. Nagħmlu għad il-biċċa xogħol. Ibgħatu l-eżorċisti tagħkom mela. Jiġi tajjeb. Tiġibu l-kameras, tiġibu television, ġib il-min trid, ejjew. La qed tajdu qed tilma la famaw lili, ejja mmorru. Tlhom jiena ma għandi request waħda x'nagħmel. Number one jiena mhux se neħħi xejn minn ġoħadd li hu ma jixtieqx dik il-preżenza b'rispett titneħħa minn ġo fih. Għattilhom u jekk la intom qed tgħidu li jien irrifjutajt li ngħin, hemm kundizzjoni. Lassa wasalna f'dallat. Il-kundizzjoni tiegħi hija faċli. Dak li jitneħħa jekk il-persuna tixtieq bil-volontà tagħha li jitneħħa minn ġo fiha, jintefa' ġo assassin tagħkom. Mhux jaċċettaw. Inti ġejt daqshekk ġejt il-Knisja. Dak li nista' ngħid, dak li qed tgħid inti meta inti tissemmi u tgħid li ċertu nies possessjoni ikollhom messaġġi waslu hija veritarja ħafna. Xo, jek toqgħod tara l-każijiet kollha u tanalizza l-każijiet kollha, qatt ma kienu ddiżinjati biex iweġġgħu in-nies. X'jiġri meta jabdu jippruvaw jattakkaw lilhom mbagħad jirritalja, hemm jkun irid iwassal il-messaġġ sal-aħħar. Jiġifieri mhuwiex iddiżinjat biex jekk mhux if you don't poke the hornet's nest, it will not attack you, u l-istess ħaġa jagħmlu. Infatti il-mod kif il-Knisja tagħmel l-eżorċiżmu huwa mod li huwa invażiv u aggressiv li inti qed tpoġġi il dak li jkun fi stat ta' ejja ngħidula possessjoni li mhux qed tħallilu manuvra qed tpoġġiha b'daru mal-ħajt aħna kollha nafu li jekk inti għandek annimall u tpoġġi daru mal-ħajt ħajattakkak. U dik hija l-isball. Imma forse jagħmluha b'mod ta' sitwazzjoni ta' kif il-Knisja titteżerċizza jew inkella tesprimi ruħha f'dan il-każ, jew inkella jagħmluha b'mod li huwa maħsub. Għax ikun hemm fin u jkun hemm sitwazzjoni li huma jippruvaw iġibu lurhom infushom fiha. Għandna x'informazzjoni fuqha di jekk tkun tista' tiegħi jew bħal blood type jekk ħadu biex tisken tar-ras ħabba l-pajjiż migrant il-mara. Il-mara qed ngħidlek deret fuq programm verament popolari għal Malta, ġraw ħafna affarijiet waqt il-programm, ġraw ħafna affarijiet li dan il-preżentatur kien qalli f'din l-intervista li konna mill-intervista din il-laqgħa li kellna aħna ta' 3 sigħat fejn qalli l-affarijiet kollha li ra li ħanajdlek meta ġejja minn xi ħadd mhux ħanajdlu mhux kredenti, imma bniedem huwa xettiku. Ma jinteressa. Bniedem intelligenti. Li mhux se joqgħod jgħidlek di mhux ikun għalilek. U l-eventualitajiet li jiena smajt fis-snin li għaddew, tinsiex li ħafna minn dawn is-snin ma kontx Malta. Fis-snin li għaddew sewwa li hemm evidenza ġifieri enormi danka tal-Knisja li marret darba 2, 3, 4 b'ħafna nies differenti li fallew u l-affarijiet li raw
u saru hemm ġew huma affarijiet li aħna ngħidulhom ma temminhomx. Meta l-eżorċist jagħmel ikun qed jagħmel l-eżorċiżmu, waħda mill-affarijiet anzi l-iktar ħaġa kruċjali hija li jistaqsi x'ismek, x'ismu l-entità li qed tiġi posseduta. Li qed jippossessa. X'inhija l-idea għalfejn jiena rrid inkun naf li qed niġġieled mat-tali. Għaliex irid inkun naf x'ismu jien. Hija ifhimni min-naħa tiegħi nista' ngħidlek jiena. Meta huma jippruvaw isibu jew identifikaw ma' min jew ma' xiex qed jiġġieldu hekk inti tidħol fil-realm li l-Knisja hija verament addestrata tad-diminoloġija. Inti għandek ċertu ranking ta' ċertu entitajiet li huma ta' ċertu grad. Issa, jekk huma jkunu jridu jafu l-entità biex jaraw ma dak ma xiex qed jintaqgħu. Għax da bejn entità oħra, dan hemm ukoll aħna ngħidulhom fl-eżorċiżmu sludge energy. Sludge energy tkun dik l-enerġija ħażina li true jista' jkun li bniedem huwa drugat, bniedem li jixrob, bniedem forsi ċertu problemi anka li mhumiex xi ħaġa li impona fuq li ġi xi ħadd impona fuq u ħalli dik fl-istat li jista' jkun li jkollu dik it-tip ta' integrazzjoni. F'dak il-każ hemm mod u maniera kif inti tieħu ħsieb dik is-sitwazzjoni. Imma meta inti għandek din il-possessjoni, meta nitkellmu fuq possessjoni, kif qal Sajan, x'inhi possessjoni? Qed nitkellmu fuq sitwazzjoni fejn qed ngħidu x-xitan daħal ġo fih u dan irid jagħmel xi ħaġa ħażina? Jew qed nitkellmu fuq li hemm xi messaġġ li tiġi modi għal xi raġuni speċifika u forsi hemm terzi partari li dak il-messaġġ ma jixtiequx li jiġi żvelat. Inti jekk toqgħod innota da la jqogħdu jiġġieldu man-nies l-iktar ikunu mdawrin biqtates, jiklu l-insetti, dejjem fid-dlam, jiġifieri ma jdejqu l-ħadd. U ġast kemm waslu l-messaġġ kultant biss, fimt x'inhi klik jaħbu. Ma pereżempju bħal meta titfa' xi ħadd fil-ħabs. Ejwa qed nifhmek. Jiena għamilt sitt sigħat il-lock-up, ġellid. X'tejt tagħmel taqgħod? Tiddejjuna, araw. Imma pereżempju bħal dil-persuna li qed insemmu ta' dettalija. Dix messaġġ qed twassal jew l-entitajiet li għandha ġo fiha. Jekk hija xtaqet twassal xi messaġġ, l-uku persuna li jaf x'messaġġ titwassal hija l-Knisja x'batet ma nafx kemm l-eżorċist u ħareġ minn hemmhekk jiġifieri minn ebda riżultat. Li jagħmlu minn kollox biex ma jħallux ċertu individwi jkollhom ċertu kuntatt ma' dil-persuna bil-fors li hemm skop għalija. Għax li kinti jiena nifhimha jekk inti m'għandekx problema b'dak il-persuna jew x'jgħid jew x'għandu jagħmel jew se jiġri ma jiġrix, ma tipprovx tagħmel minn kollox biex ma jkunx hemm ċertu konnessjoni bejn persuna oħra, mhux vera? Anzi, jien nifhimha li jekk inti fl-istat tiegħek trid verament turi li dak li inti tgħid huwa minnu u tgħid li dak li nagħmel jien huwa fażull, mela m'għandek l-ebda problema, suppost anzi ejja miegħi ħalli nuru il-verità x'inhi. Mhux noqogħdu nistaħbew wara subajna u niffintaw l-iskużi li jien ma rridx ngħinha ħaġa oħra li mhu veru minnu xejn. Il-persuna bħalissa qed tgħix ħajja normali bħali hekk. Ħajja normalissima, għandha tfal. Ħajja normali. Ħajja normali jkun hemm episodji li jiena smajt bihom. Kif nerġgħu ngħidlek jiena qatt ma ħallewni li jkun hemm kuntatt. ħanilabba tal-avukat tax-xitan, no pun intended. Ej, għandi avukat l-aħħar. Għad il-persuna jek tittaddi messaġġ, ma tistax taddih tipo computer, mobile, whatever. Kieku tikkonnektja miegħek dil-persuna u tittaddilek il-messaġġ, ma tistax taddih xorta. Imma l-fej face to face. Tittifhem li jekk din u li issa da hemm mod u maniera kif inti tista' dejjem tara ma xiex inti ħajkollok xtaqsam fis-sens li xej kollok qudiemek. Sewwa? ċertu affarijiet jekk niġu fihom allura ma nafx jien
naħseb fi żmien Fatima u daw l-affarijiet kollha li ġraw, ċertu tip ta' teknoloġija kien hemm ukoll. Ejja dawn huma mistoqsijiet li nsaqsihom tajjeb. Qatt ma rajt li d-divinità jibgħat il-vaccine. Dejjem jipprova jgħaddi l-messaġġ jew jgħaddu l-messaġġ mod u maniera għal dak il-persuna li huma jintendu jgħaddu l-messaġġ mod li huwa vokali. Hemm raġuni le, dejjem għadna l-ewwel il-kliem. Il-kliem. Eżattament, hija xi ħaġa importanti immens. U thinking about it ukoll, nemmen li bħalma hemm satellita fuqek, di hemm satellita fuqha, ġifieri jista' jkun ukoll li she's being controlled even with the technological. Dina hija każ li huwa magħrufa Malta mhuwiex public knowledge. U inti qatt ma ltqajt magħha il-persuna face to face? No. Jien nixtieq nintaqgħu ma' ċatt. Ġast biex insaqsi d-domandi. Nieħu interview l-entità. Biss. It-trid tiltaqa' miegħek. Milli kien qalli dal-persuna li huwa viċin tagħha li wara ovvjament meta jiena għatlu għax hu ħareġ bit-teorija li l-Knisja qalet li jiena ovvjament x'għax ngħid għatlu mela inti jekk taħseb la tista' tagħmel dan il-meeting possibbli. Jiena neseġi li inti għandek tkun preżenti. X'eta waqfek milli tmur tara. Jiena mmur. Anki jien. Ġast tal-interview, man. Kal bħalma dejjem etta. Nerġa' ngħidilkom dina deret jekk l-informazzjoni hija korretta deret fuq programm li huwa kien popolarissimu ħafna Malta. Inti u tajda jiena qed nippikċerjaha. Però nsejt kollox. Infatti huwa każ li ma nafx. Pruvaw jagħtu kemm il-darba. Bħal huma każi li hemm jiena naf biċċert li hemm każi ta' possessjoni li jitlu fl-Isptar Ġenerali tagħna li l-Knisja tiġi marfa u once again, jagħmlu minn kollox biex jattu. Jattu kollox. Minn kollox. Xi domanda oħra qabel ma nagħlqu. Xtaqt insaqsik xi ħaġa tal-aħħar. Iva. Naf illi ħataj li Anton Zander Lavej x'għandu x'jaqsam f'dik kollha. Però jiena dak huwa kien persuna li kien jaffaxxinani bil-mod kif kien jitkellem. Iva. Jaffaxxinani il-messaġġ tiegħu. Ovvjament kulħadd jaf minnu jista' jirriċerka x'kien jirrappreżenta. Fuq is-sodda tal-mewt tiegħu. Sewwa. Meta miet in-nurses jgħidu li beda jitkellem waħdu, beda jgħid kont ħażin, x'għamilt, il-messaġġ kien ħażin. X'tajli fuqha? Jien ma kontx hemm ma nistax ngħid 100% x'qal Anton Lavej, biss ħana l-opinjoni tiegħi. Meta tkun influenzjali daqshekk sewwa li inti tiġi tidher bħala jista' jkun anka problematiku. Dana kif jiena naf li hemm ħafna servizzi segreti li jsegwu l-paġni tiegħi. Meta inti għandek ċertu reach. Inti dak li ħatajt issa għandu sinifikat. Influenza. Daqshekk kollox. U dak li ħatajt jista' jissinifika tajb u ħażin. Mela kulħadd issa għandu interess. Mhux dejjem ikun l-interess tiegħek. Fil-każ tiegħu naħseb jiena kienet ta' benifika lil ċertu nies u ċertu forsi istituzzjonijiet li dana jingħad li dar raġel repented on his deathbed. Biss inti x'taħseb kif l-eventwalità tagħha dik? Jien naħseb li bet x'ismu. Bet publicity. Jien hekk ngħidu. Jiena ngħid li to discredit. To discredit. Mhux hekk. Jiena l-ewwel bdejt issemmi u ġibtni għax jiena rajt ħafna fuq Anton Lavej. Ġibtni meta dak ir-raġel li kien waqa' minn ġol karozza u ma nafx qatt miet, Mela. Anton Lavej darba kien hemm xi ġurnalist kien qiegħed kien mistieden fuq xi programm, iċ-challenge jaħbeda joqgħu għannejk u da Anton Lavej qallu bħal speċi isu seħħtu ħanajtek. U għallu ju il-daj xaħġa kienet.
kienet kien qiegħed fit-taksi ma' tfajla tiegħu dan il-ġurnalist dak il-lej stess, kien hemm accident u miet. Ekku. U kien hemm każ ieħor ta' Anton Lavej fejn ex-tfajla tiegħu. Proset, fejn ġrad l-okkażjoni u dawn huma affarijiet veritarji. Dawn huma affarijiet li jiġru. Dejjem min kif sostenejt qabel u tittoqgħod attent illum il-ġurnata kemm titkellem fl-apert. Sewwa, għax kif qed ngħidu l-livell ta' edukazzjoni u forsi ta' fejn wieħed jasal biex jaċċetta għadna ma ħniex daqshekk elevati. Imma jiġru dawn l-affarijiet mingħajr dubju. Jiġru. Mingħajr dubju. Mingħajr dubju. Jinnafta li ħafna nies la jaraw da ġifieri. Aħna lejli u l-sajjan ġifieri dana tista' ma tara xejn kemm ħajkun hemm nies ġifieri bħalma kien hemm fl-ewwel waħda. Jiena qed ngħidha straight ġifieri s-sala ħajsimgħuni jiena jbossu lil bajt x'jgħidu jiena ngħidlek illi għandek id-dritt tiġi għaw bħal-mandu dritt il-ħattijħor bħal-ma sajjan stiden il-ħattijħor u maġiex. U maġiex, ħattijħor maġiex. Kulħat nistiden, jien les li nieħu intervju l-kulħat. U kulħat għandu dritt, eżatt. Jgħatu d-dim eżibi. Għandu dritt li jiġi jgħati l-ispjegazzjoni tiegħu ħanajlek il-klim, bil-klim tista' tikdeb. Imma bil-fatti. Mhux bil-fatti. Bil-frekwenza tijak, għall-inqas miegħi m'tix ħatikdeb ħanħossok. Nħoss kull meta tkellimt miegħek Patrick dejjem. Jiena naf diċert li Malta hemm ħafna nies li jgħodu l-bot minni. Jgħodu l-bot minni mhux għax ma jemnux. Għax jemnu anzi. Daqshekk kollox. Toqgħod il-bot għax temmen. Għax jiena hekk ma nemnekx, ma nemnekx. Ngħid mela dan ċarlatan. Issa, biex għalfejn nibża minnek. Ġġalhom jemnu, hemm batem il-verità, u l-verità hija verità. Kieku ma rajtx il-UFO jien ta' xi 10 snin, kieku għadni bħal kumplament tal-Maltin, jiġifieri x'nagħmel, futbol festi. Futbol festi? Bomba. Mhux 3/4 tal-popolazzjoni Maltija futbol festi, Patrick. Kif trid iżommhom aljenati? Kif trid iżommhom aljenati? Fimt? Il-Kolosseum. Dik li għandna il-Kolosseum. Dik saret id-dinja. Ekku, Kolosseum. It's a show Daqshekk. għal the elites, kulħadd qiegħed hemm hekk jew hekk. Mindfuck, komplament. mind-dubbing, kulħadd zombi. Stupidu. Kif kienu jagħmlu kavallieri tihom l-entertainment u n-nies tista' tolilhom it-taxxi wara Kristu. Tihom l-entertainment. Biex diki. Side tracking hu. Ekku. Ma kif qed tgħidu intom, u dana kif qed ngħidlek. Jien ma nistax nibża minnek. Ma tistax, taf Ma nistax nibża minnek jekk ma nemnekx. Kif jekk ma nemnekx. U inti, nibża. m'għandekx għalfejn tibża minn xiex. Tibża minn inti jekk inti l-kuxjenza tiegħek nadifa, jekk inti bniedem li qatt nisa taqsam li triqti u tagħmel il-ħażin għal xejn b'xejn. Minn xiex għandek tibża. Jibża min għandu għal xiex. Ekku. Jien dejjem hekk nifhimha. U jekk għandek għal xiex, jiddispjaċini ngħidlek, aħjar ma taqsamx di triq. Ekku. Imma dik hija fattur ieħor. Forsi ħanajt simboliżmu ta' jiena ngħid my light shines brighter. Correct. Ġifieri jekk xi ħadd irid jagħmel l-ħsara lili bħalma kien hemm min xtaq jagħmel l-ħsara. Jew kien hemm min prova jagħmel l-ħsara b'xi ħaġa illi hu inkonxjament beda jagħmelha, ġifieri, imma xi darba nidħlu fid-diskussjoni għal kattelek xi darba. Tajli bżajt dikinarija bżajt, imma my light shines brighter. Allura jiena naħseb illi jien ma nibża minn xejn. M'għandekx il-kuxjenza tiegħek għalfejn għandek. Għax m'għandix għalfejn. Għax m'għandix ħsara għal ħadd. Eżatt. Min jibża x'għamel ħsara. Eżatt. Issa jiena missieri dejjem għallimni lili. Ibni. Oqgħod attent. Għax illum jum għada jekk ma toqgħodx attent issib kappell jiġik. Daqshekku. ċertu triqat taqsamhomx. Ekku. Issa ka tagħmel ħsara u tippretendi ma jiġi xejn lura. Impossibbli. Jiddispjaċini ngħid li m'intix qiegħed tgħix f'ħajja reali. Ekku. Patrick, qabel ma nagħlqu għandek restorant u x'issa? Iva, issa ftaħna l-Fire and Fork, ġo Marsa Xlok li kien l-ex-Tex-Mex, ġifieri, steakhouse, kuntenti bil-blandat tiegħu u kif sejjer, ovvjament improvements hemm jistgħu jsiru, għadna l-stages, ħaniftu affarijiet oħra wkoll, hija ħolma kemm tiegħi kemm tal-business partner tiegħi li nibqgħu nagħmlu iktar attivitajiet u fl-istess ħin imma dejjem niftakru li l-ħajja qasira u eventwalment li mhux kollox
fuq ix-xogħol, tita ovvjament ħalli ħina l-affarijiet oħra wkoll bħal moda l-affarijiet illum pjaċevoli għamilna satejn nitkellmu u nieħdu gost u fimt ngħaddu naqra żmien flimkien u jalla nerġgħu nagħmluha fuq affarijiet oħra fuq diversi suġġetti ġifieri ċert li ħajkolna ġranet oħra forsi anke ma' ħadd ieħor. L-inħobb il-laħam Patrick, ġast biex ngħidilhom in-nies. Li jmiss nagħmlu għandu. Vera, ta' nagħmlu live podcast tkun tal-ġen. Jien li nikol laħam kuljum, jien kuljum nikol laħam. Qed ngħidlek daqs kemm ħadd pjaċir niekol hemmhekk jien ġejt taf. Ilu kemm ilu tliet ġimgħat ilu. U vera ħadd pjaċir ġew ltqajna u tkellimna jien inti u Chris. Konti li ma naraħ żmien. Vera ħadd pjaċir niltaqa' miegħu. Selli li ħafna liħ. Ninservi. L-ikel kien tal-ġen, is-servizz tal-ġen. Thank you. Ġifieri vera ħadna l-ambjent sabiħ, impressive. Vera proset, keep it up. Thank you ħafna. Tilkom anke fuq Facebook. Thank you, le vera. U nawguralkom ġifieri l-ikbar suċċess. Issa, ovvjament, dal-boħra ġibna qansa jammi. U l-Mirko, ovvjament, għax Mirko jgħetam wara. L-banżejn jieħxe. Mirko ġej, u Mirko tiġa. Ġa pejtrin dak. Skużani. Senti, issa għamlu waħda. Eżatt, waħda u tajba. Anzi, nġġanjawkom aħna wkoll. Najdu erba' kelmiet. Grazzi mela Patrick. Thank you lilkom. Qabel ma nagħlqu ngħidu grazzi lil Patrick Prince u ħajkonna il-links ta' Patrick għaw fuq x'ismu fuq il-YouTube channel. Grazzi u grazzi Patrick ukoll. Thank you lilkom. Thank you. Thank you. Thank you, Zebi. Thank you ħafna.